at one stage pulizija bizzimel beda jitla t-taraċ warajna bizzimel. Bizzimel. Niftakar n-nis ġejn id-dar bid-dem ħireċ minn rasom, ħareċ mill-konfessjonarju, jajjat, jitlaq il-barra minn dik nisa ja maħmuċ. Għattillalu, jien kont qiegħed fis-salot fejn kienu jżommu l-Caravaggio. Le, ġrejt naqra. Identifikajna li kienet definitely il-ras tal-Lino Kawki. Ma dawn affarijiet li, how can you explain? Bil-telefon najdu kelma l-buzz Mil-wahda neħibu t-nejn Nifmux dwarx għadrednu Nistaqsu kifu xfatta u fejn Il-barra staġġar Il-barra staġġar Mela, tlaqna. Merħba u nilqakom mal-episodju tal-podcast. Illum fl-studio reġa għandi miegħi il-Anthony Abela Medici għat-tieni episodju miegħu. Anthony għandu ħafna u ħafna erf fid-dinja forensika, però mhux biss, ġifieri hu anke għandu ħafna għarfien dwar l-istorja u fil-fatt ħadħattu naqra dwar dan u anke l-element biografiku għax missieru fil-verità kien ukoll ministru taħt amministrazzjoni laburista u ħafna avventuri interessanti hemmhekk ukoll, però ħadħattu żgur dwar l-eżumazzjoni ta' San George Preka, dwar l-eżumazzjoni ta' Deodata Pisani, dwar il-til ta' Lino Kawki u ta' Richard Kakija Caruana, attentat ta' til ta' Richard Kakija Caruana. Insomma, kien hemm talba kbira biex Anthony jerġa' jkun magħna u għax huwa bniedem ġenerus u dħuli aċċetta jerġa' ikun hawnhekk fostna. Issa qabel ma nibdew nixtieq nirringrazzja lil kumpaniji li jemmnu f'dan il-proġett, jemmnu fl-espressjoni ħielsa u għal daqstant jappoġġjaw dak li aħna qegħdin nagħmlu u aħna nirrakkomandaw li intom fejn tistgħu kull kif tistgħu tagħmlu użu mill-prodotti u s-servizzi tan-nies li jissapportjana. U dawn huma il-Browns, il-Maple, grazzi lill-ESS, nirringrazzja wkoll il-Garmin, il-eCabs, Kutriko, grazzi lil Stretta, Wellbees, Derek kif ukoll Apex Media illi dawn jagħmlu l-SEO tagħna. Però huma ġifieri eċċellenti, brillanti biex jagħmlu SEO f'swieq li huma ferm kompetittivi bħal gaming, finanzi, eċetera, eċetera. Insomma, żurhom jekk għandkom bżonn SEO bil-cookies. Patreon.com/ġomalija jekk tixtieq tkun parti minn din il-komunità illi tipproduċi dawn l-affarijiet kollha li intom taraw jitilgħu fuq il-paġni tagħna mingħajr l-appoġġ tal-Patreon sara xejn ma jsir. Għal daqstant aħna nagħmlu kollox kull ma jsir bil-ħsieb tal-patruni dejjem stampat ġewwa moħħna. Patreon.com/ġammalija jekk tixtiequ tkunu intom ukoll parti minn dil-komunità. Ara tlaqna issa jien u Anthony Abela Medici. Hemm ħafna x'ingħidu jiena inti, jien nispiċċa il-biografu tiegħek xi darba sa tara. Li trid, jiena tajt batlek possibiltajiet, sabtiju. Mela, ara, inti naħseb żgur li din is-sena kont l-iktar persuna li n-nies li jsegwu dal-podcast talbuna fil-kummenti, fil-messaġġi, fl-SMS, fil-WhatsApp biex terġa' tiġi lura. Alright. Għalfejn taħseb din il-fascinazzjoni kollha Anthony Abela Medici. Ma naħsibx li Anthony Abela Medici jisjed fascinazzjoni fuq kulħadd huwa affaxxinat x'jiġri fuq crime u fuq kif jiġu solvuti, kulħadd jara CSI u affarijiet oħra jiġifieri. U allura dak il-fascinu mhux jien partikolari minn ma jkun interessat fija. Però għandek ukoll mod kif tispjega inti. Ġifieri jiena naħdem fil-medja, niltaq' ma' ħafna u nosserva kif jikkomunikaw. Inti għandek din il-kadenza stabbli, sobrija ħafna, u autorevoli minn ma tkun minaċċanti. U allura isek, inti minn ma trid hija, għajli iktar. Kulħadd naħseb uħossu qiegħed bil-qiegħda fuq il-koxxa ta' Anthony Abela Medici jisma' dan il-podcast bil-mod. Illum nixtieq naqbad fuq numru ta' affarijiet, sewwa. Nixtieq naqbad fuq il-biografija tiegħek nixtieq li nisir jafuk naqra iktar mill-qrib. Ovvjament il-forensika, u koll imma l-ispiritualità. Il-fatt li inti nisrani hija xi ħaġa ċentrali u hija tema li tipprevali tul ħajtek anka sal-lum għadek attiv inti. Mela, importanti nibdew mill-papa tiegħek minn Giuseppe Abela. Mela le?
Tajjeb, mela, min kien Giuseppe Abela? Spjegana nara. Il-papa kien twilet ħadding li l-ewwel net fil-1922. Fl-ewwel fil-1938-39 kien daħal student tal-liġi fl-università. Imbagħad faqet il-gwerra u kellu jiġi conscripted bħala soldat. Allura il-kors tiegħu kien ġie mwaqqaf għal ċertu żmien u kien fuq il-batteriji tal-anti-aircraft guns u affarijiet hekk. Dejjem abbażi ħaddingli però, papa kien mbagħad posted whatever. Wara l-gwerra mbagħad kien sar notar. U fil-1948 iżżewweġ. Sewa. Iżżewweġ l-ommi, ovvjament, Konċetta jew Koni Siva kienet mediċi. U kienet kruċjali għaliex il-mama minn ħaltarxin, il-papa minn ħaddingli. Dak iż-żmien kienet diffiċli ħafna biex xi ħadd minn ħaltarxin jiltaqa' ma' xi ħadd minn ħaddingli. Però peress li il-mama kienet qed titrabba mit-siju tagħha li kien Dunanċ Copperstone u kien joqgħod Pjazza San Dominku, il-mama kienet toqgħod miegħu. U allura dak iż-żmien il-papa minn ħaddingli għar-Rabat ġew in contact u ltaqgħu u eventwalment iżewġu. X'eta kellhom meta ltaqgħu? 1948 il-papa kellu 26. Meta żewġu. Meta ltaqgħu ma nafx. Żgur. Mamma ma qaltlix. Il-courtship ma nasibx li kien twil ħafna dak ma nafx. Ma naħsibx, però il-problema kienet li nannu kien bidwi. Kulħadd kien jgħidu il-bidwi, però he was extremely sharp. Kien għamel business kbir tal-ironmongery. U kien jimporta l-materjal ta' ħadit u affarijiet oħra għal-gvern dak iż-żmien, għal-gvern koloniali dak iż-żmien ma kienx hemm. Ma kienx bidwi biss, dak kien imprenditur. U żgur, imprenditur ukoll. Sewwa. Kellu id-dar tiegħu għamel parti minna kien jgħidu l-maħżen, illum għadu sal-lum insejħru l-maħżen però jgħid ċina. U kien inizzel l-affarijiet minn garax għal ġol maħżen għax il-maħżen kien għoli ħafna biex inizzel daw il-pajpijiet tal-ilma u li kienu twal 13 il-Pieter, jew 13 metru, whatever. U da jiġi il-papa tal? Il-papa tal-Bissiri. Il-papa tal-papa. Il-papa tal-papa, Anthony Abela. Il-papa, il-nannu kien Anthony Abela, il-daddy Joseph, Abela, Giuseppe, jiena Anthony, it-tifel semmejtu Joseph, u għafem, it-tifel ma komplix mbagħad. Missek ukoll mill-ftit riċerka li għamilt dwar ukoll fi żmien il-gwerra kien ħal Afrika Star. Yes. Dik għax kienu jitu għal Afrika Star. Li huwa interessanti dwar l-Afrika Star hija li meta l-Ingliżi kienu jelenkaw il-pajjiżi, Malta kienu jgħodduha mal-Afrika. Dik ma nafix. Ġifieri tara l-lista kollha tipo l-Etjopja, l-Libja, Malta u tkompli l-lista, ġifieri il-perċezzjoni dik kienet. Eventualment il-papa tiegħek ukoll daħal fil-politika. Issa fil-48 l-aħħar biċċa sejra. Fil-48 in-nannu kien bena djar madwaru għat-tfal tiegħu. Il-papa kien assenjalu dar li kienet Main Street ħaddingli. Okay. Però fi il-gwerra ġiet requisitioned għal District Medical Officer u wara l-gwerra il-gvern koloniali ma rridx di-requisitiona. U allura papa speċċa avolja rrid jiżewweġ spiċċa mingħajr dar. U għalhekk fl-ewwel sentejn ta' żwieġ tagħhom mar joqogħdu ma' tziju ma' Dunanċ fid-dar tiegħu ir-Rabat, Pjazza San Dominku. And that's why jiena twelid fid-dar ta' Dunanċ fil-pjazza ta' San Dominku u niftakar il-bedroom tagħna tal-mami kienet titla' taraċ l-ewwel bib fuq il-lemin, faċċata fl-indana tat-taraċ tara altar, ġifieri minn twelid malli noħroġ mill-kamra nara altar. U dik kienet speċa mod speċa
kienet importanti ħafna jekk ir-reliġjon fil-familja tagħkom kienet ċentrali dak it-tip li tajdu r-Rożarju flimkien kuljum, dik it-tip ta' familja kontu. Jiena ma trebbajtx ma missier u ommi. Sewwa. Ma donanx. Trabbejt ma' nanna. Ma' nanna. Donanx l-ewwel sentejn, għax imbagħad niftakarx ta' sentejn ma tiftakarx. Sewa. Niftakar ħaġa żejra li meta kelli 11 xahar u niftakara. Kienu ħasbu li għandi l-polio u ħaduni l-Lazzaret u niftakar is-sodda fil-Lazzaret għafolja tal-11 months niftakara. U l-darba spiegajta lill-om hija normali li jkollok dawk il-memorji ta' 11 xahar. Ma naħsibx. Imma yet I specific I can even visualize it now dik il-kamra fejn kont fil-Lazzaret. Anyway. U kienet tiftakara bħala esperjenza traumatizzanti. Ġabba traumatizzanti u qed hemmhekk magħluq ġo kamra kbira immens, kienet kamra kbira, jisu minn daw tal-kavallieri qed sodda waħda hemmhekk in the middle of nowhere. Tieqa tal-ħadid fuq għax il-Lazzaret you're like a prison, ma tistax toħroġ minnu sakemm inti qiegħed isek għandek a mental home. Magħluqa assolutament. U telqu hemmhekk ta' 11 xahar u ovvjament bl-infermiera probabbli dieħla. Le, kienet għadet ommi miegħi dak iż-żmien ta' 11 xahar. So, anyway, so that is reason why jiena twelit f'San Domingo, Pjazza San Domingo. U l-papa għamel sentejn ma' donanx, u mbagħad kien daħal fil-Parlament fin-1949, kien wieħed mill-founder member tal-Malta Labour Party li kien ifforma Mintoff. U daħal fil-Parlament fil-49-50. Sewa. Jifirma li twelitien fil-1949, il-papa daħal fil-politika. Taf għalfej għażel li jidħol fil-politika għandek ġilli tkellimtuha? Le, nannu fil-fatt kienet stramba, kien nisma' nannu jgħid li nannu oriġinarjament kien nazzjonalist, ġifieri. And yet il-papa daħal ma' Mintoff li kien għadu fil-partit il-ġdid I suppose kienet iżjed enticing għal persuna żagħżugħa, il-papa kien għadu żagħżugħ, biex jidħol f'dak il-kamp. Dak iż-żmien il-lida tal-oppożizzjoni, whatever, kien Enrico Mizzi, li kien għadu kemm ġie mill-Uganda wara li għamel xi 4 snin bħala internat fl-Uganda. In-1950 mbagħad kien tela l-gvern tal-koalizzjoni tal-Partit Nazzjonalista u Enrico Mizzi kien laħaq Prim Ministru. Però wara 3 xhur Enrico Mizzi miet fuq il-ġob. He died actually. He had a heart attack in December of 1950 u wara tela ġi magħżul Borġ Olivier. Issa ma' Borġ Olivier il-papa kien jimxi tajjeb ħafna, li unet kienu 2 nutara. Sowa, u kienu jirrispettaw ħafna xulxin minn dejjem jifieri niftakar. Jiena fil-1950 ukoll jew 51 il-papa sab post Bormla fil-Raba Solar u kien jitlaw jinżel dak it-taraġġ xi 84 tarġa kellu niftakar jgħid id-dedi. Li kienet kisru, għax kien ikun il-Parlament jidħol fl-10-19 ta' bil-lejl u li titla dak it-taraġġ kollu biex jidħol jorqod id-dar. Għax ħadding li ħadulu din Għax ħadulu id-dar. Baqgħet ħada sal-lum għad ma ħattaw il-lum l-ura jifieri n-nannu. Illum il-ġurnata proprjetà ta' minni allura? Illum il-ġurnata meta n-nannu miet u t-sijiet qasmu il-proprjetà, dik il-proprjetà ġiet għand sija minnhom. Sa ġifieri eventwalment il-familja ħadet allura? No, it-sija qatt ma ħadet allura għax it-tabib baqa' hemmhekk. It-sija eventwalment kellha tbieħha kważi with peanuts dik id-dar. Ma kellix beħħitha as far as I know cheaply. Għax kienet okkupata, ġifieri they couldn't take l-inkwilin barra. Barra li kellhom rispett kbir li t-tabib li kien jqgħod hemmhekk ukoll ta' eventually ġifieri. Kien hemm diversi tobba. Niftakar meta kont żgħir kien hemm l-ewwel it-tabib ċefaj mill-Mellieħa u mbagħad kien hemm it-tabib Portelli li kien minn Nadur Għawdex. Ovvjament il-50s kienu epoka fej kien hemm ħafna taqlib politiku. Malta kienet isa tifforma
il-tiswir ta' Malta xiri, u għet niprofaw nimxu li integration, li indipendenza. Xta' missirek xqallek dwar dak il-ħabta. Fin-1950, meta kien fil-parlament, kien jgħid li n-nazjonalisti dak iż-żmien, il-Parti Nazjonalista, kien offrowlu li jekk jaqleb jagħmluh speaker tal-Kamra. U l-papa irrifjuta. Sewa. Den għamel żmien li kienu fl-oppożizzjoni sa' 1955, u fil-55 kien tela il-gvern ta' Mintoff l-ewwel darba fil-parlament. U l-papa Mintoff kien għamlu ministru tal-informazzjoni, ministru tal-industrija u kummerċ. Ok. Fil-fatt is-segretarju tiegħu dak iż-żmien kien ċertu wieħed Fabri li eventwalment it-tifel tiegħu kien il-chairman tal-Planning Authority. Sewa. Okay, so it gives you a link. U fil-55 ġviri u sar tela Mintoff u Mintoff appuntaħ. Ministru tal-Industrija u Kummerċ. Kienu kol tinsix periodu interessanti ħafna fin-19 u tal-informazzjoni. Li fin-19... Xieġifiri tal-informazzjoni? Director of Information, bħala in charge me Director of Information. Tal-informazzjoni li qasmu l-pubbliku. Għadna sal-lum il-gvern għandu Director of Information. DOI jtnajdu. DOI. X'kombinazzjoni? Director of Information. Sewa. Issa, l-interessanti li fin-1956 kien hemm il-gwerra ta' Suez. Ok. All right, u l-Ingliżi kienu... Il-gwerra ta' Suez. Ta' Suez. Fibdek ta' Suez. All right. Ta' Suez. Suez kanal. U tinsix l-Ingliżi kienu in konflikt mal-Amerikani f'dak il biex ngħidlek il-problema. Dik it-tensjonijiet. Dik it-tensjonijiet. Il-gvern Ingliż għal-kemm tagħna l-Kostituzzjoni ta' 1947, il-gvern Ingliż dejjem żamm id-dritt li Foreign Affairs il-gvern ma jistax jidħol fihom. That's a policy li jiġi dettata mill-Colonial Office biss. So, u l-Colonial Office kun Malta jew kun? No, tkun l-Ingilterra. No. Colonial Office l-Ingilterra. Il-dana. Il-Whitehall. Whitehall. Però kien hemm ħafna kuntatti. Per eżempju, 1955-56 kien laħaq Nasser fil-Eġittu u Mintoff ried da sibtom anke fil-files jiena xien għamilt ħafna studju fil-riċerka fil what is called as Lieutenant Governor files. Okay. Il-Lieutenant Governor kien jżomm files ta' kull dipartiment tal-gvern, ta' kull sezzjoni u anke l-dispaċċi li jintbatu mill-Ingilterra għal Malta u vice versa. Mintoff rrid imur jagħmel visit lil Nasser għax stiednu biex imur l-Eġittu, l-Ingliżi żammew, għallu l-ma tistax. Nasser steden il-Mintoff? Mintoff. U Mintoff għal krid imur u l-Ingliżi ma ħallowx. Allura x'inti Prim Ministru bħalissa u bħala Prim Ministru ma tistax inti tmur l-Eġittu, niltaqa' mal-Eġittu. Għandek idea x'kienet ir-reazzjoni ta' Mintoff? I was too young at that time. Le ma forsi sift fil-files li... He objected to it very strongly, ma... Dejjem marbuta. Kienu dejjem marbutin. Den kun hemm l-ewwel każijiet li niftakar fuq il-campaign trail mal-papa fin-1955 meta kienu titla' fuq xi trakk. Kien jieħdok miegħek fuq it-trakk. Kien jieħodni miegħu. Kien jieħodni miegħu fuq it-trakk meta kienu kun hemm jagħmlu daw il-corner meetings. Sewwa. Niftakar daw l-speakers tawwalin twal qisu trumbetta kbira. Jieħdu xi elettriku minant xi dana x'ismu. Xi każin, mhux każin, xi ħanut ta' xorb normalment. L-iktar niftakar meta kien fuq San Katal, tax niftakar l-każ partikolari meta kien San Katal ir-Rabat. Kien hemm mhux mass meeting, corner meeting San Katald. U kont miegħu inti? Kont miegħu. San Katald wara San Pawl. Okay. All right? Inti sejjer minn San Pawl, sejjer lejn Sant'Agata. All right. Okay? Dik l-ewwel pjazza, dik San Katald. U kont miegħu hemmhekk. U kont miegħu hemmhekk. Mintoff hemmhekk fuq it-trakk, jiena u l-papa. X'eta kellek dal-punt? 6 years. 6 years. U x'derlek minn dal-ambjent? Trabbejt fih. Jien trabbejt fil-politika. Ma kien jogħġbok kont tuħu gost mur mal-papa?
Nieħu kost biex noħroġ ftit, għax bija dejjem magħluq ħaddingli kont inkun. Any excuse to get out. Ma kont irreġistra li l-papa huwa xatt importanti? Yes, of course. L-ewwel kien ministru. For a start. Ma u kont tifhimha dik il-ħaġa. Ġiet li ħadna miegħu pereżempju li niftakar okkażjonijiet oħra. Niftakar fil-regatta. Il-8 ta' Settembru kien ikun hemm ir-regatta l-Belt, kien jiġi mistieden għal-regatta. U kont mur mal-mama u l-papa u ma' uħti l-oħra żgħir għax kienu ta' dak iż-żmien konna ħna tnej biss, imbagħad eventwalment kellhom żewġ tfal oħra. U konna nkunu ma' tfal ta' Mintof, ma' Mojra u Dana, mhux Mojra, x'isimha l-oħra, nsejt x'isimha. Jana. Konna nlabu flimkien bħala tfal naraw il-regatta. Then sentej wara mbagħad kont iżjed kelli 9 snin, kelli 6, kelli 8, 9 Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plakek switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak koll li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew inkella fuq iss.com.mt. Fin-1958 mbagħad niftakar ir-rewwixti. So, meta l-papa kellu jirreżenja minn ministru, irreżenja l-gvern kollu minn dana u as a result li reżenja l-gvern l-Ingliżi qatt mofrew gvern alternattiv lill-Partit Nazzjonalista, imma żammew il-gvern fidejhom, ġifieri. Malta reġgħet ġiet back to colonial government. Right. So, immexxija mill-gvernatur. Tiftakarhom inti r-rewwix tiegħu għandek memoria? Niftakar n-nies ġejn id-dar bid-dem ħireġ minn rashom ta' 8 snin it's something li timpressjonak ħafna. Bid-dem riżem minn rashom. Għalfejn kien jitiseħ il-General Strike li dik dak. Kien hemm General Strike tal-German Workers Union, I think. Sewa? U fi-28 April 1958 kien hemm l-iktar biċċa problema, l-iktar battalji li kien hemm, speċjalment fil-Cottonera area. Faddi kont sensaqsi, għax inti da żmien kont toqgħod ħaddingli qed nasumi. Jien kont toqgħod ħaddingli, però ġiet li kont inkun mal-papa fil-weekend kien jinniżin ir-Rabat meta mbagħad minn Bormla kien tella joqgħod ir-Rabat fin-1956. So. Imma qed nistaqsi għax ġifieri it-tensjonijiet jew il-ġlied kien qed jiġri wkoll jiġri ma' tramuntani, insomma. Fil-fatt tantu hekk li Malta kollha kienet. Malta kollha li l-papa niftakru jgħid meta li kien fil-karozza meta sparawlhom wid iż-żurrieq kienu sejrin u Mintof għax kellhom xi delegazzjoni tal-International Socialist Movement. Okay. Sewwa, u kienu tawhom xi żewġ tiri u ma ntlaqatx tengod imma ġifieri. Ġifieri kien hemm attentat fuq il-papa. Kien hemm attentat, żgur. Attentat u Mintof. Fuq Mintof. Dik id-dija xaġa li tiġi daqshekk eksikwid. Għax anke meta kelli hawnhekk il-Josie Muscato sparaw fuq ix-xafera qali li b'mod isu qed li mbagħad ħadna ġilad. Le, jiena niftakar jgħid il-papa, ma kontx miegħu, ovvjament dik il-karozza. Imma mbagħad fl-istess perjodu kien meta l-Ingliżi, meta l-gvern kolonjali, ġifieri, ordna lill-pulizija biex jarrestaw lil-Agda Barbara, lil Patrick Holland. Qabel ma morru għal dik il-biċċa, speċa naqra iktar, nixtieq nkun naf naqra iktar dwar meta sparaw fuq il-papa tiegħek. Mela. Niftakar ftit li jgħidu. Pjuttost avveniment drammatiku. Mela, qed taf l-imsena kienet 1957-58, I think. Ġifieri tippreċedi il-General Strike, il-General Strike 58. I think so, minix ċert. Għandek idea minn setaw kienu li ma tafux. No, il-papa l-benu li ma qallix, ma kienx jekk kellu xi idea tiegħu hekk ma nafx. Sewa. U kien ġilura d-dar wara papa kien ġilura d-dar, però tinsix li meta bdew daw il-General Strikes, l-Ingliżi kif qedlek ordnaw l-arrest ta' Patrick Holland u oħrajn, il-papa kien wieħed minn dawk li rridu jarrestaw. Sowa, fil-fatt hemmhekk il-papa tela ħaddingli. Okay. In-nannu kellu razzett fuq il-cliffs, kien żammu hemmhekk fil-razzett
kien joqgħod fuq, kien mimli tiben, bajlis ta' tiben, u kien jorqod fuq it-tiben il-papa. U fil-għaxija fid-dlam kienu jitellaw ħutu, kienu jitellaw l-ikel biex jiekol. Kien fugitive, ġifieri. Kien fugitive. On the run. Sakemm is-sitwazzjoni kalmat. Għalli ma raġuni kienu ħarġu dan il-mandat minħabba daw l-irvellijiet? Minħabba daw l-irvellijiet, u minħabba li kienu ex-ministri, I presume. So, x'kien hemm diversi. Ġifieri huma kienu jħossu li il-Partit Laburista kien instiga dawn il-General Strikes u b'konsegwenza I presume li kienu jgħidu. narrestaw il-ministri. Kif eventualment iġiet riżolta billi ġiet riżolta mintof ir-reżenja mill-gvern? Reżenja mill-gvern, żgur. Sewa, ir-reżenja mill-gvern kollu u l-Ingliżi u mbagħad żammew il-gvern fidejhom. Sa mill-gvern fdejhom minn 1958 sa 1962. Ok, u fis-62 x'ġara allura? Fis-62 mbagħad kienu reġgħu ħallew li jsir general election. In the meantime, fis-61 il-Knisja kienet għamlet titnub il-mejjet fuq l-eżekuttiv tal-Malta Labour Party. So, u allura il-papa li peress li kien fl-eżekuttiv kien wieħed minn dawk li kellu tnub il-mejjet. Ġi interdetjat. Kif eħxa dil-ħagġa x'missira kien kredenti wkoll, eh? Iva, il-papa kien ibati ħafna li ma jistax imur knisja, ma jistax imur. Ġejna ostracized minn ħafna sezzjonijiet, il-familja kollha biex ngħidlek. Per eżempju, ħija żgħir kien wasal biex jagħmel il-proċett, il-maritu x'jagħmlu l-proċett ħażebuġ, fejn kien papa x'imbagħad eventually il-papa movja in 1958-59 movja ħażebuġ. U daw kienu nies li probabbli kienu parti mill-komunità tagħkom, le? Kienu li ma ħallewx jagħmel il-proċett, kienu l-arċiprit ta' ħażebuġ, Zammit Gabarretta, sewwa, kienu tnejn, l-arċiprit u ħuħ. Dawk. Però l-mama ma rridx taċċetta, marret tkellem lill-Lis of Gonzi, mhux Gonzi, sorry, lill-Lis of Gallia, u Gallia qallu jien ma nindaħalx. U ħasel idejh. Mbagħad sema il-kappellan jew arċiprit tal-Gudja, u bagħat risposta lill-mama għallu ġib it-tifel il-Gudja u nagħmlu l-proċett jien. U għamlu l-proċett il-Gudja. Kontra r-rieda tal-Knisja? Kontra r-rieda ta' Gonzi, l-ordnijiet ta' Gonzi. X'kien jingħata fid-dar fuq dal-famuż Gonzi tal-karattru? Jien tisiex ma kontx dejx mal-papa, kon ninżel biss il-weekend, jien iż il-weekend. Kien jiġi għalija s-sib fil-għaxija, jara n-nies ħaddingli bħala notar. Sewa. Imbagħad f'xi 10 bil-lejl nitla fil-karozza mal-papa, niżinna ħażebuġ, nidħol mal-ewwel fis-sodda norqod, fil-għodu kmieni. Fit-8 mur il-qudies ta' ħażebuġ, il-qudiesa tal-Knisja, il-parroċċa. Miegħu? No, huma setax jiġi. Huma setax jiġi. Kont nimor jiena u l-mama. Ma qabel l-interdet kien jinżel magħkom? Kien jiġi, ġiet li mar postijiet oħrajn ukoll. Ma kien imur. Issa se riżalt li kellu l-internet kien avviċinaw ukoll il-patrijiet tal-Franċiskani li kien hemm kellhom il-Knisja żgħira fuq il-Kalkara, fuq is-swar tal-Kalkara, u kien imur hemmhekk u jqerr hemmhekk. Ovvjament, probabli. Daw l-affarijiet kif tafhom kien qed jgħidhomlok wara? Darba minnhom mort miegħu. Sewa. U drabi oħra kien jgħidilna, kien jgħidli. Għalik, il-pożizzjoni li ħadet il-Knisja dak iż-żmien, x'taħseb dwarha? Ma kienx sewwa, ma kienx korretta, però kienet illum li studjajt l-istorja. Gonzi kien għamel l-istess ħaġa n-1930 lil dana, lil Strickland u lil Colonel Savona, il-Colonel Savona, li kienu joint members tal-gvern dak iż-żmien, sewwa, u kien għamel id-dub il-mejjed fuqhom. Tiftakar il-każ ta' Terino li kien iddikjara, kien waiter li iddikjara li ra l-Strickland bil-fardal. Le, ma nafix din l-istorja. Le, ma nafix. Le. Strickland bil-fardal tal-Mażuni, ġifieri. Tal-Masonerija, għalhekk imbagħad Gonzi. Le, ma nafix din l-istorja. Tista' tina naqra iktar sfond dwar fiex tikkonsisti. Dana
Gonzi kien l-ewwel Gonzi tinsiex. Kien abbużiv naqada Gonzi. Kien ħafna abbużiv. Fajjar bla doċiż. Tinsiex, però Gonzi beda il-karriera politika tiegħu x'il-qasisin ħafna minnhom kienu kollha fil-politika back in the 1920s. Kien rappreżentant tal-Labor, Malta Labour Party, tal-Labour Party, Gonzi. Mbagħad meta laħaq isqof Tawdex, kien ħatta bla qabel kontra il-Strickland partikolarment, Abdul Shahat biex this was a frame up for sure. Għalkemm it is probable li Gonzi li Strickland kien mażuni għax biex kun fiċ-ċivil Ingliż ħafna drabi kienu kollha fil-mażunerija. Imma dan ġab wieħed li qal li kien waiter li qalu li ddikjara qudiem Gonzi li da ra lil Strickland li bes il-fardal waqt okkażjoni li kien abbad biex jiservi. U on that basis għamel id-dum il-mejjed fuq Strickland u l-interdet, ovvjament. This was mbagħad in 1931 inqalet l-Ingliżi ma qadux fuq il-Knisja Maltija, imma għamlu kuntatt mal-Vatikan. U l-Vatikan bat Monsignor Robinson biex jagħmel inkjesta Malta fuq Church-State relationship. U dana Robinson kalma il-bija biex ngħidlek. L-Ingliżi aċċettaw li jagħmlu elezzjoni ġdida bil-kundizzjoni waħda però li Italian question għax il-Partit Nazzjonalista ried li l-Taljan jidħol parti integrali li Malta tkun parti integrali mal-Italja biex ngħidlek. The Italian question was a reserved matter. Jiġifieri that is to be decided only from the colonial office. Ma tistax il-gvern li ħajaċċettaw biex jisir ġdid ma setax jidħol f'daw il-materji. U aċċettaw il-kondizzjonijiet iż-żewġ partijiet kien tela. Bin-naħa tagħna min kien qed jagħmel in-negozjati? La darba ma kellniex gvern qed nistaqsi. Mhux naħseb jiena l-żewġ kapijiet tal-partiti li kien hemm. Però I can find out from the records ta' xien għandi kont rajt il-records kollha fil-fatt tal-Lieutenant Governor's Files u kien is-Series Baldin il-dawna kont fotokopjajthom. Għandi fotokopis. Għax inti wkoll li huwa interess, inti speċa waħda minn dawk il-figuri li tibda tqalleb il-folju tibda tinduna dak tip ma jispiċċaqat. Biex nagħti naqra spjega lejn xi qed nalludi, inti wkoll kollezzjonist kbir ta' dak kollu li huwa postali tal-istorja postali ta' Malta. Storja postali ta' Malta biss. Ta' Malta. Però għandek elenki kbar. Yes. So għandi ħanka materjal oriġinali wkoll li eventwalment xtrajt bil-mod il-mod. Jekk insibu ħin illum nitkellmu ħarira dwarha jew nagħmlu part 3 mbagħad nagħmlu. Mela, ħammur lura għal din it-tensjoni bejn il-Knisja u l-politika. Ġieli tkellem ma' missierek spiex fejn għandha tkun il-linja bejn il- Ma ngħidlek fejn spiċċat l-ewwel. Għax in 1932 kien tela gvern nazzjonalista, kien imexxi minn Karm Mifsud. Mifsud minn għalija kien ismu. Il-Gross kien jgħidulu. U dana. U Ministru tal-Edukazzjoni kien poġġa lil-Monsignor D'Andrea. Monsignor D'Andrea mexa mad-direttivi Ingliżi li l-Italjan ma jmissux biex ngħidlek, ma jdaħlux fil-kurrikulum tal-edukazzjoni. Tinsiex l-istorja tat-Taljan kienet ilha ġejja. Minn 1900s, anzi minn Federico Mizzi, missier Fortunato Mizzi, missier Enrico, back in 1989 meta forma l-ewwel partit. Fin-1900, per eżempju, naf li kien ikun hemm fuq mal-knejjes tal-Knisja. L-ewwel ħadulna r-reliġjon għax l-Ingliżi daħlu l-Methodist Church f'Malta. Issa jridu ħadulna l-lingwa wkoll għaliex
kienu għamlu li ma tistax titkellem bit-Taljan, per eżempju l-qorti. Sewa. Qabel kollox kien isir bit-Taljan. Allura inti għandek persuna li ġiet akkużata bil-qtil. Għandek il-proċeduri kollha tal-qorti qed isiru bit-Taljan, dal-proxmu ma jafx qed jgħidu fuqu. Sewwa, u l-unika indikazzjoni x'ikun qed jiġri x'il-imħallef jilbes il-beret tas-sewda u tfisser li qataħilu għal-mewt. Daqshekk, jew Ingliż jew Taljan, biss kienet dak iż-żmien il-qorti. L-Ingliżi bidluha, għamluha Ingliż u Malti. U dik ma ridux, obviously, di upper echelons tal-popolazzjoni ma ridux, inkluż il-Knisja, għax ridu Taljan. Allura fuq posters mal-Knisja ħadulna l-ewwel ħadulna r-reliġjoni, sa jridu ħadulna il-lingwa. Il-Knisja għalfejn kellha wkoll l-interess li jkollna Taljan. Għaliex tinsix ħafna mill-monsinjuri tal-Knisja kienu wkoll membri fil-partiti differenti. Tinsiex, most of the politicians, ktara, jena għandi cards, cigarette cards, tal-membri parlamentari kollha li kienem fil-1920 sa 1930. Kienu ħoġom cigarette cards bil-partit tagħhom, min huma, bil-ritratt tagħhom, ġifieri, they exist, tarom. X'kienet il-funzjoni tagħhom daw? X'qed tgħidulhom cigarette cards? Cigarette cards, ma sigaretti kien ikollok pakket, ikollok ritratt. Sewa, kartolina, zejra isa. Sewa. Kienu ta' tajżer daqs karta tal-lop, ġviri. No, daqsek. Iżar minn karta. Li titħol fil-pakket ta' sigaretti. Sewa. U kull pakket li tiftaħ issib waħda. Jien niftakar anke meta konna fi żmien. Xiex tal-politiċi? Tal-politiċi, x'ismu għaw, l-atturi, attriċi, kollha. Le, dik fil-sens dik nifhimha sa ċertu puntu, baseball cards, u aħna konna nlabu bil-kalċatori. Ġifieri inti tgħid li fit-30s. U żgur. Kienet komuni li inti tiftaħ pakket. Fit-20s tiftaħ pakket sigaretti u ġewwa ta' fis-sib il-mizzi pereżempju. Il-mizzi, jew il-Borċ Olivier, jew inkella l-Gonzi, għax anke ta' Gonzi għandi bħala cigarette card imniżel Labour Party. U kollu xaħġa, jek jispiega ta' minnu tal-bnidem, sempliċement il-ritratt. Fuq qudiem għandek il-ritratt, fuq wara il-riklam jew ta' sigaretti, jew riklam li cigarette company tkun qed tuża. Ma konx nafa. Dak iż-żmien dik kienet il-pop culture spex ta'? Jina anke fi żmieni 1950s, meta kont iskola l-ħaddingli ġifieri. Kien konna nixtru daw il-pakketti ta' chewing gum u ġo fihom ikun ikun hemm il-stampa. Kien ikun hemm serje normalment, pereżempju tal-annimali, serje tal-asafar. U dejjem one of the cards, jew two of the cards, kienu jkunu very rare. Allura inti dejjem tipprova tara ssibix. U jekk ma ssibix, jekk ikun hemm xi ħadd li għandu, konna nagħmlu l-cards. Nilabuhom flimkien, ġifieri, tellaħħom fuq subajkek, xinjaqgħu fl-art, dawk li jiġu wiċċhom il-fuq imma tiegħek, dawk li jiġu wiċċhom l-isfel imma tal-ieħor. Sewwa, konna niswappjaw minnhom u sakemm fl-aħħar forsi daqqat is-sett jekk kien jaxxilek daħdu. Jiġifieri anke baqgħet sejra di ta' cigarette cards in inverted commas. Up to the 1950s, żgur, naħseb anke riċenti, jed kien ikun hemm tal-players. Konna nlabu bil-kalċatori u meta konna żgħar. Tal-futbol, konna morru qudiem Anastażi niftakar, kont hemmhekk daqsxejn ta' presis u hemm. Tmur kienu kuna ħafna nies qed jiddiljaw hekk u toqgħod parta, kont vera noħu gost. Naħseb hemmhekk vera fejn tallimt naqra kif jaħdem il-kummerċ biex intik dak irid waħda ma ħanħodha biex ngħaddi għall-ieħor. U kienet, ma nafx inhi il-fascinazzjoni tal-bniedem illi jiġbor l-affarijiet u jaqqat is-set. Jiena tbaqali daw is-cigarette cards, ġifieri, kemm tal-politiċi għax jiena kien importanti. Kif ukoll anke daw is-cigarette cards li kon niġbor jien fi żmieni, ġifieri, tal-annimali u hekk. U l-isportivi kienu pereżempju kienu Maltin u l-atturi le, kienu kol ta' Hollywood. No, ta' Hollywood, ħafna drabi Hollywood u affarijiet hekk. Anyway. We transgressed a bit. Yeah, but it's the nature of the format. Mela 1932 kien hemm D'Andrea, u kellu bħala Director of Education kellu La Ferla. Okay. Issa. Monsir D'Andrea miet in 1933. Okay. U minn floku laħaq Enrico Mizzi.
bħala Ministru tal-Edukazzjoni. Da immedjatament daħħal l-Italjan. L-għonet immedjatament l-Laferla neħħieħ minn Director of Education for Secondary Education, għamlu bis Director of Education for Primary Education. Okay. U għamel post ieħor ġdid, Director of Education for Secondary and Tertiary, inkluż anke jifieri kun rettur tal-Università, u kien għamel il-Pantaleresco, Albert Pantaleresco, kanonku, għaw Monsignor Albert Pantaleresco. U dana Pantaleresco daħħal allura il-lingwa taljana fl-Università, daħħal l-lingwa pala taljan biex jitalmu taljan fl-iskejjer. Ovvijament, il-reazzjoni ma setax kienet tajba. U l-Inglizja l-ewwel oġġezzjonaw ħafna dwara, and fin-1930, later on in 1933, xogħol jew il-gvern. Daqshekk. U minn 1933 sa 1947, Malta baqgħet tiġi dana x'ismu? Gvernata mill-gvern direttament mill-gvern kolonial Ingliż. So, issa l-Ingliżi kienu ipattuha wkoll, pereżempju da Pantaleresco kien daħħal il-Carlo Mallija. Ma nafx jekk jiġix minnek. Jekk għala trabil probabbli. Professur Mallija. So, kien professur tat-Taljan. In 1935 automatikament, b'daqqa waħda għalulhom inti daqshekk, you're no longer a lecturer l-Università, you're no longer a professor. Sewa. You have nothing here. Da telaq l-Italja. Da Carlo Mallija. Carlo Mallija għamluh professur tat-Taljan fl-Università ta' Ruma. Ovvjament kien ħabib ħafna ta' Mussolini. U Carlo Mallija forma il-grupp kollu li kien qed jaħdem ta' Maltin li kienu qed jaħdmu l-Italja biex jidħlu fil-Partit Faxxista Taljan. So, kienu li bat lil-Pisani Malta, dik il-kas ta' Borġ Pisani. Kienu li batu, so, transgress kien bit later, meta l-Ingliżi daħlu fil-43 daħlu l-Italja, sewa minn Malta, l-ewwel ħaġa li għamlu batu lill-Kummissarju tal-Pulizija li kien Aksisa u lill-assistent jew li kien De Grey biex jaraw isibux lil dal-Carlo Mallija ħalli jarrestawh. Carlo Mallija immuvja into Switzerland, u allura ma sawx jitlu hemmhekk. All right? Però x'għamlu l-Ingliżi, immedjatament wara l-gwerra, qabdu lit-tifel ta' Carlo Mallija plus xi oħrajn. Sewa. Ġabuhom Malta u resqhom il-qorti for treason. Okay? Pina kapitali. Pina kapitali. Il-prosekutur ta' dal-każ, ta' daw il-każi, kien Serentini Mamo, li kien l-ewwel gvernatur ta' Malta mbagħad u mbagħad l-ewwel president ta' Malta. Jifieri back in 1945-46 kien hemm daw it-trials li kollha ħarġu eventwalment liberati. Okay. All right? U da Carlo Mallija nstab jew? No. Imma ġam arrestaw l-tifel tiegħu plas oħrajn biex jisfurzaw jiġi u ma ġihomx. Ma ħax il-lixka mela. Ma ħax il-lixka. Mela, emor lura għal-midġja tal-papa tiegħek. So. Mela, aħna konna wasalna. Għax tinsiex daw kollox jidħlu fil-kwadru, kollox entwined flimkien. Ma tistax inti tgħix ġara fil-50 jekk ma tistax tistudja ġara fil-40 jew fil-30. U li huwa interessanti ġifieri, għaskonna naf li kien għamel l-interdet fit-30s ukoll. Żgur. Biex kien jaqbad u jgħid isma' jien għandi dal-poter, inti ma tix tikkoopera miegħi u jiena biex nipperswadi kan irwilek idejk b'dan il-mod. Mela, Julian għandu biċċa messaġġ għalija x'naqra li jmur xaġek. It was an old weapon used by the church. Qed nitkellmu hawnhekk fuq l-interdet. That mimicked the colonial forces power to exile. Xuf, mela, jgħidlek il-kolonja teżiljani fizikament u jien neżiljak mill-Knisja. In 1910, jisun tipprova jasal għal parity of arms. Ma nafx kux understandable or, but strategy, war, it's conflict. In 1910, it excommunicated Dimek for 2 years. Żgur, Manuel Dimek. In 1930, it announced a vote for Strickland's constitutional party and Labour was mortal sin.
kif qed ngħidu, and in 1968 interdicted the young socialists Laurie Sant and Joe Camilleri for insulting the church in a party pamphlet. Però l-eżekuttiv kollu le ta' immedjatament wara l-eżekuttiv kollu. 61. Yes. Fil-61. Sewa, safrattant missierek, safrattant Malta m'hemmx gvern sa' 62. Sa' 62. Sa' 62. U mbagħad kien hemm din l-ewwel elezzjoni wara ħafna żmien. Bidnu pil-mejjet u allura il-Labour Party ma telax. Mhux hekk? Alright. Għax kien paraja bażikament. Eżatt, u ndimin tam daħlu diversi partiti oħrajn, ta' Pellegrini per eżempju, ta' Ganado, kienu kollha għamlu partita li jom, anyway. Sewa. U fil-fatt kien hemm pluralità mhux ħażin fil-Parlament. Żgur, kien hemm iżjed pluralità minn li hawn illum naħseb. Mhux hekk illum binarja l-affari. U però kienu jmexxu nazzjonalisti le fis-62. Fis-62. Fis-62 mbagħad bdew jaħdmu fuq il-kwistjoni tal-indipendenza. Probabilment ma nafx hekk kellux koalizzjoni ma' oħrajn minn ix-ċert. U l-Malta Labour Party tilef l-elezzjoni, ovvjament, għaliex kien hemm dadnu bil-mejja. Ġewwa Malta li kienet ferventi, kienet nisranija ferventi. Jiena niftakar bħala student kont fis-61, kont ninżel il-liċew, ninżel il-liċew. L-istudenti bħali fil-private mir-Rabat għal-Ħamrun kienu jagħmlu l-basktijiet biex ma nkunx nista' npoġġi bil-qiegħda ħdejhom. U kont ħafna drabi nispiċċa ninżel triq kollha bil-wieqfa. Għax ħadd ma jridek ħdejh. Għax bidnu bil-mejjed. Niftakar da hekk tkiddek dil-ħaġa ma tiftakar. Żgur li tkidni. Għax tiddeq wiċċek inbidel, ġifieri. Tkidni ħafna, ta' sallum, tkidni li tiġi ostracized completely, ħadd ma jkellmek fuq il-break tal-ofsinhar. Kemm dam dal-perjodu fajtek? Dam at least san 1965 meta spiċċajt mill-liċew. Però mbagħad bqajtu kollha x'imbagħad ħalt sa 67 kont l-università. U l-istess kelli diversi problemi mħabba fihax sa 68 dam l-internet. So, thank you. Pro l-ar meta kont il-liċew dak il-periodu. Min jaf kemm il-darba, per eżempju, lura minn biex ma jtellawniex fuq il-karozza tal-linja u nimxija mill-Ħamrun sa Ħaddingli many times, sa jiġifieri, għaliex nibda nimxi u nipprova nwaqaf il-karozza tal-linja biex iwaqfuli u ma jwaqfulekx. Kienu jarfuk, ġviri anke l-karozza? Anke dawk, kont ħadd ma jwaqaflek u għallent ma ħanimxi to the next stop, mbagħad to the next stop, sakemm fl-ħar nasal ir-Rabat. Mbagħad mir-Rabat tibqa' tira Ħaddingli. U il-missierek kont kelmu dwar jew l-ommok? Missieri ma tantx kont nitkellem fuqhom, nitkellem ċar. Jiena peress li kont tal rasi Ħaddingli, ġifieri. Hu missieri Assis kien, ġifieri intrabbejt imbagħad ma' Assis Ħaddingli. Ma kontx tgħidlu spiex ta' di mhux normali li komunità sħiħa tostriċizzak. He was also ostracized. Anke nisiex il-papa kien biddu bil-mejjed. Il-papa hija. So, per eżempju, fil-68 spiċċajt low levels, spiċċajt lay levels, ġejt applikajt biex nidħol teacher mal-gvern. I was appointed. I was transferred Għawdex. Għax il-papa kien fl-oppożizzjoni. Kien għadu ma mbidilx għadu l-abolja ximbat fil-1966. Kellek naqra resentiment għal-missierek? Mux resentiment, pero I was never, jinti siġ dejjem kont mazzijiet Ħaddingli. Ma taf li daw l-fajta jiġru li għax il-papa. Ma tantx kelli support, netkellem ċar. So, per eżempju, darba minnom, kont ninżel ħażebuġ. Sewa, kien jiġi għalija fil-għaxija bil-lejl, Ħaddingli, fil-disat l-10 ta' bil-lejl, ninżel norqot ħażebuġ, fil-ħodu kont nitla l-qoddis ta' 8, wara l-qoddis jiena waħdi
li konna nafu dak iż-żmien nitnaqraw u nikdbu, konna niċċekkjawlu il-kopji tal-kuntratti u tat-testmenti kollha noqogħdu naqrawhom jiena waħdi biex naraw li dak iż-żmien jekk ikollok iżjed minn 10 kelmiet ħżiena ġo volum wieħed, irid jerġa' jinkiteb kollu mill-ġdid. Sewwa. Allora kontu iskom il-qarrejja tal-provi ta' daw il-testmenti, tal-kontratti, tal-arranġamenti. Konna nagħmlu l-inventarju. Sal-ofsinar, mbagħad niklu, u għal-ofsinar naqbad il-karozza, kellu Vauxhall 13078, il-numru kien b'takru sew. Jaqbad il-karozza, jimxi joħodni u l-loħti sa Golden Bay, jieqaf on the way, jekk ħafna drabi on the way, kienet id-dejjaqni il-karozza għada sal-lum, id-dejjaqni karozza, used to throw up. Unbat minn hemmhekk dritt tal-lura l-ħaddingli fl-erba ta' fil-luq għal-ofsinar kont nasal antizzijiet, u minn hemmhekk nibda ġurnat ġimgħa oħra ġdida. Up to the next Saturday. Ma fuqx kontu titkellmu, naf li il-ħin bejnietkom kien brevi, pero il-konversazzjoni fuqx kienet tkun. Kont għajdu sma l-papa, l-iskola da ħadd ma tkellem. Dak iż-żmien le, ma kontx ngħidu. Wara mbagħad meta gradwajt mbagħad bdejna nitkellmu u jafdani anke f'ċertu. Għalfejn ma kontx tajlu, ma kont tibża minnu, kellu ċertu. Le, ma kellix il-contact time ma' missieri u maħudi u koll. Kien very short. So, etnejlek. Allora kontu saħmot ieħor. Konnu saħmot ieħor. Dive into a simple health check, body mass index and more, for just $19.99. Browns. Niftakar fis-64 kien hemm l-indipendenza. Kien ħadni l-papa biex miegħu on a Sunday morning il-belt biex nipprotestaw kontra l-indipendenza li tiġib il-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien. Niftakar konna qegħdin demostrazzjoni niżlin Merchant Street u f'daqqa waħda konna kważi ħdejn il-kiosk, kien hemm kiosk hemmhekk tal-corner ma' St. John Street. Ġiet ixrija li il-pulizija bil-kavallerija qegħdin at the top of Merchant Street. F'daqqa waħda kulħadd jisparpalja, jiġri, jiena u l-papa tħallna fil-blok ta' flats li hemm qudiem San Juan, għand żewġ entrances, titla' fuq fin-nofs tal-arkati ikun hemm bieb biex titla' u at one stage pulizija biż-żiemel beda jitla t-taraċ warajna biż-żiemel. Biż-żiemel. Sewwa. U mbagħad niftakar jgħidu li kien hemm wieħed daqsxejn miġnun, kellu hand grenade u tefaħħa fl-art imnalla ma ħaditx għax kien joqtol il-mintof. Wieħed mill-pulizija. No, wieħed min-nies li kienu demostranti. Eġwet mill-parti tal-Labor stess kienu ħajoqtol il-mintof. Telaq minn ideh, ovvjament, bil-panik tal-pulizija qed jiġru warajhom. Imma dali kien qed jiġru warajk biż-żiemel. Kif irriżolvit ruħ dik l-istorja? Xejn ma setax jitla warajna u bqajna stenina xejn il-fuq. U missierek dal-punċa jgħidlek, iġri. Iġri nitilgħu il-fuq iżjed. Missierek kien jidħolek f'konflitti fiżiċi? Mhux normali, però dan kien każ li kien qed jissapportija bħala entità ma' mintof il-belt. U niftakar anke on the exact date tal-indipendenza fl-Independence Arena. Kont mort mal-papa bil-karozza tal-linja, ma kienx mar bil-karozza tiegħu. Kulħadd imur bil-karozza tal-linja, tqajna l-belt biex immorru nipprotestaw fuq il-fosos tal-Purjana. Sewwa, sajna 1964 kelli 15 years. Okay? Konti fema xiex qed protesta? The independence that was given to us was not correct. I mean, kienet... But at 15, did you understand the details? Not really. I was following my father. Il-papat jgħidek ma la... So, il-kwistjoni ovvjament li l-artijiet kollha kważi li kellhom l-Ingliżi baqgħu għand l-Ingliżi, li l-airport baqa' taħt idej l-Ingliżi. I mean, we have independence, but we don't have control of most of our land. So, għanem nebda dubju li
most of the areas tal-Pembroke, St. Andrews, għaw kienu kollha taħt idej l-Ingliżi kollha. Ġifieri ħadding l-istess kien hemm barracks tas-soldati, ħadding tas-soldati, barra li kien hemm it-turretta ġifieri and etc. Ġiet kellimt fuq għata ma' xinizdi u għallu li the counter argument u għali li kienet jiprofa jasal għalih Borġ Olivier, kien li it was a piecemeal process, li l-ewwel speċa namlu il-parti li hija leġislattiva u neħdu s-sovranità, mbagħad naslu għar-Repubblika, mbagħad naslu biex il-partijiet kollha li. That may be, ma il-fatt huwa li x'mien kien hemm dik il-contention. U tinsiex li kien hemm meta fil-fatt tant kienet contentious li meta niftakar meta fil-1971 kien hemm l-elezzjoni u tella il-gvern laburista jiġifieri il-gvern ta' Mintoff. Mintoff l-ewwel ħaġa li għamel kien talab lin-NATO jekk iridux Malta tidħol parti minn bħala membru tal-NATO u NATO rifjutaw u mbagħad kienu qalu nift mal-papa jgħidek ta' jiġifieri. Mbagħad kienu talbu lil-NATO biex jekk Malta tiġi attakkata jiddifendunix u qalulhom le. Allora mela Mintoff mela la intom ma tidux ninkunu membri, ma tidux nkunu associate members, ma tidux li tatuna garanzija ta' li tipproteġuna, then get out. U niftakar kien hemm x'ismu dawk, Marshall, mhux Marshall, tal-Admiral Miribelli minn għalija kien ismu, xaġek, Taljan li kien head tan-NATO u kallu itlaq il-barra. U kien il-NATO tal barra. Birindelli. That started the process. Dal-Ammiral Gino Birindelli ġifiri kien NATO's Chief of Naval Forces in the Mediterranean. Li kellu l-Uffiċċju Malta. Fejn kien hemm il-NATO headquarters il-Furjana, inta fejn kienet? Le, ma nafx kien. Il-Furjana. Għandek il-żewġ blokki kbar. So tħares il-belt. Għandek iż-żewġ blokki b'għadhom mek sal-lum. Il-Furjana żewġ blokki kbar, jekk qed inħares minn Kastilja lejn. Minn Kastilja lejn il-Furjana. Għandek Triq Sant'Anna, on the left hand side għandek bini kbir, on the right hand side għandek bini kbir fejn kien hemm l-Ambaxxata Amerikana oriġinarjament. On the left hand side kien hemm il-NATO headquarters. Dak il-blokk kollu kien dan NATO headquarters. Faċċata fejn kien hemm l-Ambaxxata Amerikana, ġifieri. Opposite, okay. Opposite. Overlooking the sea. Fil-fatt hemm għandi kartolini ġifieri, NATO headquarters hekk, ġifieri ta' dak iż-żmien. U NATO aċċettaw. Il-NATO had no alternative mbagħad. Għax kien is-sovranità kienet tagħna. Is-sovranità kienet tagħna. Nasib li kienet beżana probabbli kienet il-fatt li NATO kienu jonfqu xeba flus hawnhekk, nimmaġna kienu jżommu l-kummerċ ħaj. Jew tal-li għasa zommuna naħdmu. Jista' jkun. Pero Mintoff tinsiex dawna they try to jagħmlu obstacles lil Mintoff ħafna drabi anke qabel mala Prim Ministru, allura ħadhom daqsxej fuq demm id-daqs. Fuq demm id-daqs. Il-papa x'għalmek? Tul ħajtu fir-relazzjoni tiegħek. Papa dejjem kien onest. Som l-onesta. Your xismu, l-onor tijak huwa iżjed importanti minn kollox. So, guard your honor. U hekk l-istess kien dejjem. He was always very careful. Fil-fatt, anke it-tin darba fil-1971 kien ministru ministru tal-Finanzi u tal-Dwana. So, was 1979. U ħadd ma jgħid xejn kontra l-papa, anzi, faħru ħafna kif kien jimxi. So, ġifieri, he was respected by both sides. Kelli l-nienu hawnhekk tal-Maple, ma nafx hekk għaliex. Fuq waqt il-podcast l-istorja jew għaliex qabel jew wara nsejt. Imma kien qalli li speċa missierek kien joqgħod vera attent ta' kif qed inqasmu r-riżorsi fil-pajjiż, kellu grupp ta' nies li kien vera jafda madwaru li kienu jagħmlu ħafna inspections, kien bniedem li l-rwol tiegħu li jipproteġi l-kaxxa ta' Malta u dak li Malta tista' tipproduċi u dak li Malta għandha kien jieħdu b'ħafna serjetà. U li smajta minn xi 3 jew 4 minn. U kien jgħin
u jipprova jagħti employment fejn jista' għax tinsix Ministru tal-Finanzi huwa Ministeru fejn ma tistax tagħti employment m'għandekx biex tgħin lin-nies. Ma fejn kien jista' kien jgħin whatever jekk għandek dritt kien jagħtihulek, whether you're nationalist, whether you're Labour, whether you whatever. Jifieri kien jaqbes għal nies biex jgħinhom, regardless of their political opinion. Però eventualment il-relazzjoni tiegħu mal-Partit Laburista u mal-Gvern essenzjalment tnawret. U kien Ministru tal-Finanzi. Pala Ministru tal-Finanzi kien mhux in charge, kellu responsabilità tal-Awditur Ġenerali. Però tinsix li l-Awditur Ġenerali għada sal-lum fil-Kostituzzjoni ma jista' jindaħallu ħadd. Il-Papa għalkemm l-Awditur Ġenerali jaqa' taħt il-Ministeru tal-Finanzi bħala gwidar in ġenerali, mal-pija ma jistax jindaħallu fuq proġetti u affarijiet hekk u inspections jagħmel. Kien hemm perjodu back in the 1977, 78, probably 79, fejn l-Awditur Ġenerali kien qed jagħmel inspections fuq public works li kien qed isiru fejn ikun hemm siment, pereżempju simentjarji jagħtu s-siment fuq iċ-ċirkowwa pereżempju. Inti ħad tagħmel costings, però how can you identify how much cement intefa' fil-baħar? You understand? Yes, I understand. Allura kien hemm log kbir ta' korruzzjoni. U il-Papa bat lill-Awditur biex investiga bekk jista' jagħtih parir biex jgħidlu isma' to direct him to investigate. L-Awditur beda jinvestiga. Investiga kollegi tiegħu essenzjalment. Yes. U sab, during the process, Lori Sant kien ħada kontra l-Papa ħafna, kien hemm niftakar jgħid il-Papa, kien hemm cabinet meeting li ma kienx hemm min toffih, imma kien qed jiġi chaired minn Kassar, Giuseppe Kassar, li kien id-Deputy Prime Minister dak iż-żmien. U in this cabinet meeting Lori Sant kien dar fuq il-Papa għallu jekk tibgħat l-awditur għawdex jien noqtlok. Il-Papa l-għamel meetings ma' Mintoff ma żamx mal-Papa. Niftakar mort miegħu. Ma żamx mal-Papa. Mort konti mur miegħu kien irreżenja. Kien jieħdok miegħu? Kiva. Konti kun preżenti waqt il-meetings kollha mbagħad. Il-Papa reżenja kien tani għalfejn kien jieħdok miegħu. Dak iż-żmien kelli diġà PhD, kont id-dottorati, I was quite dana. So, kellek status, kellek għarfien ta' d-dinja. U kien isek konsulentek dak ċaħt li stajt teħpari. My father's body, eżatt. U kien jiġu dar during the 15-day period li kien ir-reżenja, kien jiġu dar ħafna mill-ministri biex jitkellmu, jipprovaw jinnegozjaw. U niftakar darba minnhom kien ġie Wistina Bela u Dana u Giuseppe Kassar. U iftemu mal-Papa li jagħmlu meeting ma' Mintoff. Il-Papa għallhom jien ma niltaqax fil-kamra fil-uffiċċju ta' Mintoff, għax Mintoff he had empowerment meta jkun fl-uffiċċju tiegħu. Allura ftehmu li jiltaqgħu fl-uffiċċju tal-Speaker, il-Parlament, dak iż-żmien kien għadu fil-antik. U Dana, u mort spiċċa l-Parlament ta' dik il-ġurnata partikolari, jiena u l-Papa morna il-Parlament fil-9:30 ta' bil-lejl, għadna nistennew ftit, imbagħad f'daqqa waħda minflok ma daħluna fl-uffiċċju tal-Speaker, daħluna fl-uffiċċju ta' Mintoff. U nsibu l-Ministri, Lori Sant u l-oħrajn kollha madwar. Lori Sant kien hemm ukoll. Kien hemm ukoll. U il-Papa beda jitkellem. Mintoff ma riċess jisimgħu. Sewwa. Bistien qed ludet. Hawnhekk qegħdin għal xejn. Let's get out. U qabad sema minni u rġin għal-barra. And that was the end of the matter. There were no further negotiations, għax anka negozjati daħku bieħ. Ġirin kont il-katalist għal-missierek biex jieħu d-deċiżjoni. Biex jieħu d-deċiżjoni, eventualment, yes. Għalfej Mintoff kien daqshekk intis li jipproteġi Lori Sant. Jien ma kontx naf x'qed jiġri, later on it transpired back in the 1990s li Lori Sant kien qed jibblackmail għal Mintoff fuq xi ritratti li kellu
Il-famuż ritratti. Mintof kellu xi relazzjoni li mhux suppost kellu Li mhux suppost kellu mal-mara taħuh jidherli. Whatever, ma nistax nitkellem jien fuq dek, ma nafx. So he was beholden to the result, ma setax jagħmel il-ħaġa affarijiet Ek kienet tidher. And as a result, then on the 18th of July, the decision was final. Fil-fatt jiena kien talab li u l-ħija biex noħdulu ritra ta' reżenja lill-speaker u noħduh Kastilja. Litra Kastilja. Kont mort jiena u ħija submitting the letter. And after that was final mbagħad spiċċat. On the 18th of July, it was declared official. And my father resigned mhux biss minn Ministru, but he resigned from Parliament. Biex ma jkunx ikun soġġett tal-whip tal-partit. Reġa' għamel xi attentat biex jidħol fil-politika wara dak iż-żmien? No. Wara ġi naħseb jien Mintoff had other thoughts, daħlu kien chairman tal-board tal-vigilanza biex jaraw li l-affarijiet ikunu sejrin sew. U on two separate occasions kien għamlu meta l-President ta' Malta ma kienx Malta, kien għamlu acting president ta' Malta twice. Ara, issa niftaħ kapitlu ġdid. Tkellimna fuq grazzi tal-li qsamt f'daqshekk dettal il-ġraja ta' missierek u anke tajtna ħafna sfond storiku li bla dubju minn semana tallem ħafna, jien tallemt ħafna żgur. Tkellimna fuq il-fidi tal-papà, però il-fidi anke f'ħajtek hija importanti. Yes. L-ewnet trabbejt, l-ewnet twelid fid-dar ta' Dunanġ, waħda. Meta kont kelli 5 snin, ġejt transfert fid-dar tan-nanna fej kien hemm it-tiju Dunġwan u missieri, allura trabbejt ma' Dunġwan, kont sirt abbati. Ija. Bħala abbati kont peress li kont ngħix fl-istess dar ma' tiju, kien jiġu n-nies bil-lejl għax għandhom xi ħadd qed imut, kien qajjimni ta' 6 snin, 7 snin, 8 snin, naqbad nilbes l-ispillizza, nieħu nitilgħu il-knisja dak il-ħin bil-lejl, ħafna drabi kien ikun ksieħ fix-xitwa u hekk, u xita, u naqbad l-mambirek, sowa, u jieħu l-vjatku, u mmorru f'xi dar, ħaddin li dak iż-żmien kienet it-triq prinċipali u l-bqija l-oħrajn kienu kważi kollha djar irċiset, eccetera. Allura l-art xangatura, jiġifieri, u n-numru mazziju jitlob ħdejn il-moribond u nisimgħu niftakar jgħid it-tiju in-nifs wasalaw. Kien naqra forensiku wkoll jisutzi. Bekk tal-limt jiena ħafna. Tal-limtu dik taħna. Jien kont ikun arkub tejja kies aħsil ġemmek bil-lejl ta' tifel li kont it-tiju jitlob għal dana u jiena nitlob biex dan imut malaj ħalli mmur nerġa' norqod. Makabra ma tadda. Iju, ma ta' tifel li kont. Kont impressjonat imma tara daw nies repetitivament mutu. That gave me the experience of people dying. Meta tħaltu mbagħad fil-forensika, ma kienx ħaġa ġdida, għax rajt kont diġà. Kellek il-work experience. Seeing people dying. Check. Minn mindu ħamme kellu 6 snin, 7 snin, kont diġà ġifieri f'dik l-erja. Ma kienet fil-bidu kienet impressjonak. Tippressjonani kienet dak iż-żmien ta' tifel li kont żgħir. I would never send my son to experience the same experience li kelli jena. So, mux so. Imma kienet, dak iż-żmien, kienet plassek, u mbagħad tagħmel nofs il-lejl barra, mbagħad fl-4 u nofs ta' filgħodu. In-nanna kont nidħol norqod, in-nanna fl-4 u nofs filgħodu tiġi kont norqod fis-sodda, kelli sodda next to my grandmother. Is-sodda tiegħi kienet tal-ħaxixa. Ġifieri il-bedding kien dak iż-żmien ma kienx
cannabis tal-ħaxixa, tal-ħaxixa kien is-saqqiet, is-soq hemp, is-saqqiet dak iż-żmien kienu. Okay. So, saqqu Jekk tal-ħaxixa jaqbad xiġri. jaqbad. You're stuck. Il-hemp ma jġibekx ħaj, if that's your question. I'm disappointed, but okay, go on. U tiġi tqajjimni biex nqum għal qoddis tal-5:15, l-unika qoddisa li kien hemm ħadding li dak iż-żmien kienet fil-5:15 fil-ħodu. Kuljum? Kuljum. Naf li qed tagħmel speċjal argument mhux bil-fors il-fidi ċentrali f'ħajtek jiena kbir f'dak il-kuntest imma faċli ħafna li tikber f'dak il-kuntest u tirribella kontrih. Għax dan tiġallek l-iktar ma mbagħad fil-ħodu. L-iktar li rebelljajt meta u għamil periodu ma nersaqx lejn il-Knisja. Meta 1964-65 fil-periodu ta' dob il-mejjed. Sewa. Kont tlajt darba minnu, kon mor darba minnom il-Knisja ta' San Pawl, il-Belt. Tħalt ħaddi fil-konfessjonarju. Il-qassis li kienem għalli ma jinteressani xamilt. Għalli il-kazzetta Helsin taqra. Etlu jina dejjem kont onest nitkellem, I would not. Etlu jina jiġi l-papalija kien il-sibt fil-għaxija. Il-ħat fil-ħodu nqum għal-qoddis u wara sakemm qed nieħdu te ikollu l-gazzetta mifruxin fuq fis-salott. Jiena it-siet ħadding li kienu dejjem rabbewni li naqra kollox, awtomatikament il-headlines ħanaqrom kollha. Għalli xini taqra għalli ħareġ mill-konfessjonarju jajjat u itlaq il-barra minn dil-knisja ja maħmuġ. And that destroyed me. That destroyed me. U ma ħanitkellem ċar, qatt ma tħalt iżjed fil-Knisja ta' San Pawl il-Belt, ħlif reċenti meta kien hemm wieħed mill-ħbib tiegħi li kien buwaddas u miet għamlu l-funeral hemmhekk. Ħassejtni li għandi li kelli mura għal-funeral tiegħu. Għax il-bija qatt ma tħalt iżjed. Dak l-avveniment biex ġarek titlef il-fiduċa fil-Knisja. Fil-Knisja Maltija. Fil-Knisja Maltija. Fil-Knisja Maltija, xorta zammejt il-fidi? Yes. Ok. Kont nitlob u hekk, ma konx nitla Knisja, għamil periodu ma nisax. Nirringrazzjakom tal-li qed issegwu din il-konverzazzjoni bejn jiena u Anthony Abela mediċi nittama li qed isibuha divertenti u informattiva qabel ma nkomplu dawn huma l-azzjendi li minnajrhom ma jsejħx. Mela, Browns, Maple, ESS, Apex Media, Garmin, eCabs, Kutriko grazzi l-Stretta, Wellbees 9986-6425 huwa n-numru ta' Derek Meets illi jiena darba fil-ġimgħa ukoll iġibli dawk l-ġubiet ġewwa basket kollha mlaħmin ta' għażla varjata, jekk tix tagħmel barbecue, jew jekk tix tagħmel xi ħaġa l-forn, jew xi ħaġa ġol-brodu, Derek Meets huwa il-post għalik. Kwalità straordinarja, ħafna ħabba lilek Derek. Patreon.com/John Mallia tixtiequ tkunu parti minn mill-komunità tagħna illi tipproduċi dawn l-affarijiet kollha. Tista' tkunu hawnhekk preżenti fl-istudio, hawnhekk dejjem ikun hawn buzz, tista' tkunu preżenti fl-avvenimenti li nipproduċu. Insomma, isieħbu magħna u għejnuna biex inkomplu f'din il-mixja tagħna. Ara tlaqna issa jiena u Anthony Abela mediċi inkomplu. Nissuktaw. Ovvjament hemm speċa dibattitu perrenni ta' il-fidi kontra xjenza. Xjenza hija ħafna nies jistgħu jqisuha l-oppost tal-fidi, għax jiena ix-xjenza rrid nara affarijiet li jiena nista' nkejjel, u mbagħad minn hemmhekk nagħmel il-konklużjoni tiegħi. Il-fidi rrid nafda illi dak li qed jingħad li fil-Bibja, fl-Iskrittura, huwa minnu minkejja li forsi m'hemmx evidenza għal kollox. Qed jingħadu ħafna teoriji jew qed jingħadu ħafna wedjiet illi wara li aħna mmutu hemm xi xorta ta' ġenna jew xi ħajja wara l-mewt. Biex kif tirrikonċilja ż-żewġ? Mela jiena xjentist, jiġifieri bħala xjentist nara l-affarijiet bażiċi sew. Però meta nara per eżempju il-Bibja tgħidlek li the universe was created in a big bang, f'daqqa waħda. So, we now, bħala xjentisti, nafu li l-univers effettivament
was created from a big bang. Daqqa waħda, there was nothing then. Il-Bibja, il-ġenesi, jek tajt li Il-Ġenesi, bdejna jekk- minn Big Bang. Mux Big Ma ma tgħidlekx Big Bang. ma daqqa waħda kien hemm Daqqa dinja. waħda kien hemm sewwa, il-universe is now expanding all the time, sewwa, jifieri demmek qed hemmhekk. It-tieni għandek hemm tant affarijiet li semmihom illum bħalissa mhux qed naħseb hekk, ma kontx gier għalija, li I can correlate the biblical matter Okay. mal-xjenza. Nowadays, we can prove it. At that time, forsi ma kienux. Imma illum we can prove these things. So, yes, I'm a scientist, but I'm also a very strong believer in the Bible and in Christianity. Okay. So, Fil-fatt I'd like to go to speċa moment fil-karriera tiegħek. Fejn jisom dak li kont inti qed tistenna bħala xjentist u dak li mbagħad inti sibt waqt li qed tagħmel il-proċess. Qed nitkellem fuq l-eżumazzjoni ta' Adeodata Pisani. Sewa, jisom dawn l-affarijiet ma kienux l-istess, int kont qed tistenna mod u sibt mod ieħor. L-għonet, forsi nagħtu ftit kuntest min kienet Adeodata Pisani, ma nafx xtaf dwarha, forsi tista' tingħara sommarju biex in-nies jifhmu għalhekk kienet importanti. Adeodata Pisani kienet l-ewwel eżumazzjoni li għamilt. Sewa. Adeodata Pisani twildet Napli, għax kienet tifla ta' Montpalaw, il-Baruni u whatever. Kienet nobli. Baruni, Benedetto Montpalaw. Montpalaw. Oh, she was born in 1806. Okay. At the age of I think at the age of 48, she died. In the meantime, omma u missira rridu għat iż-żewġ u ma rriditx, daħlet fil-monasteru tal-Benedettini, and for a short time she also became the abbess. Became the? Abbess. Il-head of... Abbey. Pala dana. Il-head tal-Benedettini hemmhekk. Li nafjina li she always lived a very, very severe life. A very sorry, what life? Severe. Severe. Kienet bati tal-apposta, kienet fil-fatt parti mill-affarijiet li sibna li kienet tilbes ċinglu tal-ħadid biex kull xin timxi jidħol il-ħadid ġo saqajja. U x'kien jinforma speċa din ix-xewqa li nkollu biex tweġġa għall-glorifikazzjoni tal-imbirek. Ma biex maħama kienet tagħmel di. Di kienet il-mentalità. Mentalità. So, kien hemm ħafna ta' żmien kienet tesisti f'diversi. Kienet kittieba nasib. Jekk ma tbatix ma tistax ikollok il-ġenna, hekk kienu jaħsbu, jiġifieri. Kienet tgħin ħafna lil-fqar, ħafna. She died at the age of 48. Sar l-ewwel in 1855-56. L-ewwel 55. L-ewwel eżumazzjoni as far as I know li saret kienet in 1875. In 1875. Okay. U it-tieni saret eżumazzjoni oħra waraja in 1902. U dik it-tieni eżumazzjoni kull ma sabu kienet kranju, il-ras, u waħda mir-radius tal-idejn. Da fin-1902. 1902. Sawa. Il-lisqof ta' dak iż-żmien kien id-dekreta parċmina li dawlu mal-fdalijiet u l-instabu daw l-affarijiet, kienu għalqu il-kranju u r-radius ġo kaxxa tal-koba polixjata. Bid-drappa bija ġewwa pala reverenza għal-persuna li minn dak iż-żmien minn dew kienu jaħsbu li kellha virtuit speċjali biex ngħidlek. U poġġewha walquha f'din il-kaxxa. So, back in 1991, is-sorijiet bdew jippruvaw imexxu biex jagħmluha beata. So dak iż-żmien kienet għadha venerabbli. Venerabbli, okay. Tista' tispjegana l-gradi x'huma? Inti għandek il-Knisja Papa Ġwan it-Tieni kien għamilha speċjalment.
għandek l-ewwel stadju kun li inti għandek virtuit speċjali, ġifieri imxejt with special virtues in your life. Okay. Umbagħad jekk mill-kidbit tiegħek u mill-mod, mill-evidenza tan-nies li rawk, excuse me, titla fil-grad ta' venerabbli. Okay. Fil-grad ta' venerabbli ma tfissirx li inti n-nies li bil-forsi jemnu li inti qaddisa jew qaddisi whatever, imma tkun f'stadju fejn jasbu li inti kont bniedem twajjeb ħafna. So, at that stage, tibqa' hemmhekk sakemm ma jkunx hemm l-ewwel miraklu, what is declared as a first miracle. With the first miracle, mbagħad titla to the stage of beato. Okay. After li titla beato mbagħad, jekk ikun hemm a second miracle, issir qaddis. So dak kull erba' proċessi. Sewa. Nafu kemm hemm qaddisin? Għandna ment. Ma nafx. Skont il-Knisja Kattolika kemm hemm qaddisin. Aw Malta għandna żewġ beati u qaddis. U qaddis wieħed. U qaddis wieħed issa. 10,000 saints hemm. There are more than 10,000 saints recognized by the Roman Catholic Church. Sewa. U fin-1991. Fin-1991 beda l-proċess biex kien qed imexxih il-Barbaro Sant, niftakar. Kien l-istorji tażlu lilu bħala postulatur. Barbaro Sant min kien? Arthur Barbaro Sant. Kien wieħed ma nafx eżatt kien jagħmel ma kien. Ma kien parti mill-klieru, ġifieri? No, civilian kien. Civilian. Kien joqgħod il-mosta żgur. So, però kien qed jgħin ħafna l-istorjiet biex imexxu l-kawża tal-beatifikazzjoni ta' Deotata Pisani. Sewa. Dak li allura jissejjaħ postulatur. Okay. Sewa, jiġbor id-dokumentazzjoni, eccetera. Għet jibni l-kas. Għet jibni l-kas. Kien talabni jekk nistax namlu eżumazzjoni u kont qedlu yes, I will do it. Kont ġibt ħafna informazzjoni mill-Awstralja on the preservation of bone u żviluppajt metodu ta' preservazzjoni tal-għada permezz ta' resin impregnation under vacuum. Li allura I am replacing nbiddel l-arja li kunem fl-għada. Jgħidu l-arja li jem fl-għada. By resin. U allura once it dries then it becomes solid, extremely solid. Għax l-għadam huwa porous. Għax l-għadam huwa porous. U dak li flok l-arja, inti kont qed timbotta l-arja l-barra u timliħ bil-resin. Niġbot l-arja l-barra bil-vacuum u in the process li l-skall kun per eżempju ġol resin. Okay. Resin, liquid resin, sewa. U allura l-arja toħroġ u r-resin jidħol ġol adam. Xin nispiċċa l-proċess? Toħroġ l-kranju, nixfu u ma tarax lebda effetti zjedu mbagħad. Jiġifieri kull ma tinnota forsi slight xin, jiġifieri daqsxejn ħarira, mal-pija l-għadam jibqa' kollox identical. U kont sviluppajt dan il-metodu, għamilt il-kaxxa, ġibt xtrajt il-kimika, ħafna drabi dan il-materjal kollu kont nagħmlu minn buti biex ngħidlek, għax jiena dejjem il-proċess dejjem kull meta qabduni l-Knisja biex nagħmel xi xogħol ta' eżumazzjonijiet jew inkella eżamijiet oħrajn, dejjem għamiltu minn senza interessi, ġifieri qatt ma ċarġja. F'xi punt irrikonċiljat ma' Knisja Maltija bil-fors. Yes. Ma nibqgħu fuq dal-każ. Tisix wara fin-1968 kont ħal teacher Mort Għawdex. Batuni Għawdex. Fis-69 u bat sifirt mort l-Ingilterra, bdejt l-student Wales, u kont imur il-quddis fil-common room tal-Università mek, kienet ħaġa differenti għal kollox minn Malta. Dak iż-żmien, back in 1969, kont titħol fil-dana titqarben kemm bil-Ostia u kemm bil-imbit. Jifieri l-qassisin kienu very much avant-garde,
U allura dat kienet komunità iżjed daħlitni iżjed back into the fold even more biex ngħidlek. Mbagħad meta ġejt lura kellek b'xi mod terġa' ssib xi tip ta' relazzjoni mal-Knisja Maltija. Qatt ma tlifta minn dak l-aspett. Taħlif qed ngħidlek għamil perjodu ma nersaqx lejn il-Knisja minħabba kif kien ġrali dak l-episodju. Ma lura l-Adeodata Pisani. Mbagħad wasal il-żmien għall-eżumazzjoni. Sewwa, wasal iż-żmien għall-eżumazzjoni, morna. Tista' tgħidli minn kontu t-tim? It-tim kont jiena. Minna li kelli t-tifel tiegħi, għax it-tifel huwa għandu masters fid-DNA. U kont qed inħajru biex jidħol jagħmel dan ix-xogħol miegħi. U kien hemm xi tliet assistenti li kienu assistenti tiegħi fil-laboratorju forensiku. U l-brief x'kien? Il-brief kien li niftħu neżumaw il-qabar li kienet din il-kaxxa ta' Adeodata Pisani, naraw il-kondizzjoni tagħha kif sibnija u nagħmel preservazzjoni tal-Adam. Issa, ħadik nispjegaw ħaġa żgħira. Mela, eżumazzjoni in terms tal-liġi issir meta jew il-qorti, probabbilment il-qorti, trid kun hemm dubju dwar dik il-persuna kif setet mietet, u allura tinqala mill-ġdid u terġa' jsir rieżami tal-ġisem jew il-fdalijiet li jkun baqa' mill-lat forensiku. Dik eżumazzjoni legali. Eżumazzjoni kanonika, jifieri li għandha x'taqsam mal-Knisja, issir meta inti għandek minn stadju ta' venerabbli għandek il-miraklu, allura hemm il-possibilità li dak il-persuna jew dik il-persuna ssir beata. F'dak il-każ il-Knisja tirrikjedi li ssir eżumazzjoni. Jiġu eżaminati u identifikati l-fdalijiet biex jaraw li dawk il-fdalijiet huma verament ta' dik il-persuna. U mbagħad wara isir il-preservazzjoni tal-ġisem jew l-Adam u jiġi stabilit jekk kemm hemm xi ħaġa partikolari f'dawk l-Adam li tista' tagħti xi ħiel dwar dik il-persuna kemm kienet mirakoluża biex ngħidlek. Issa, x'in ġejna mela dika biex nispjegaw x'inhi canonical exhumation u eżumazzjoni legali. Niftakar briefly sejlek kien hemm eżumazzjoni legali l-ewwel waħda li niftakar jien kienet meta 1960 kienu ġew eżumati xi ħames nisa ħażebbuġ li kienu kien hemm is-suspett li ħadu minflok ma xtraw alkohol jew whisky jew whatever li kien tajjeb. Kien sar min għamel il-lampik, kien sar proċess fejn minflok ma kellu alkohol kien għamel metanol. Għax kien hemm nuqqas ta' ossiġnu. U la fil-proċess il-xarba kien fiha l-metanol u mietu bil-metanol. Fil-fatt għaddu sal-lum illegali li tagħmel il-ġin, le? Illegali li tagħmel l-lampik. Lampik xiġi? Lampik hija l-fermentazzjoni għall-ispirtu. Għall-ispirtu. Issa, f'dan il-każ kien il-persuna li kien tqabbad biex jagħmel l-eżumazzjoni tagħhom kien Censu Dabone, li mbagħad eventwalment laħaq President ta' Malta. U minn dejjem isemmi li kien dal-każ li kien l-ewwel wieħed minn dan l-aspett kont kelli l-ikbar rispett lejh dak il-bniedem veru min jirrispettah. U kien żviluppa metodu biex jidentifika il-metanol fil-ġisem mejjed. Jifieri kien l-ewwel wieħed forensiku Malta. F'dak l-aspett. Anyway, sideline minn dak biex tkun taf meta legal meta distinzjoni bej canonical exhumation u legal. Raġuni kienet legali biex jaraw jekk dawn nqatlux żballu mhux żball li ma nqatlux. U canonical biex naraw għandek il-fdalijiet u miex ta' din il-persuna li ngħidu u jekk hemm xi ħaġa fil-fdalijiet li tipponta lej fil-fatt dawn huma fdalijiet ta' xi ħadd li huwa b'xi mod denju tal-rank ta' beat. Issa, f'dan il-każ ġie l-ġurnata partikolari, kienet 1991, ma niftakarx id-data eżatt. Offhand, morna il-kunvent tal-Benedittini
ta' San Pietru l-Mdina, kien hemm l-Arċisqof, kien hemm il-Judicial Vicar li kien Arthur Sajt Policino u kien hemm Dr. Charles Xikluna. Kien għandu kemm jilħaq avukat, sabenna fin. Dr. Charles Xikluna l-lum huwa l-Arċisqof. U kien però dak iż-żmien fir-rol kien jgħidulu l-avukat tax-xitan li kien inizzel id-dokumentazzjoni kollha jafadu nafla biex jara li l-affarijiet huma sew. He questions jekk l-evidenza hija ix korretta, he questions whether the evidence is ġejja from reliable sources, u affarijiet minn daw, dak huwa x-xogħol tiegħu. L-oriġini ta' dik it-terminu li meta ngħidu xulxin qed ħanilaba tal-avukat tax-xitan ġejja minn dan il-proċess. Yes. Li xogħol huwa joqgħod jistaqsi dwar din il-persuna biex jifhem jekk din il-persuna ħaqqiex din Illum għadix tissemma hekk eżjed, illum I think huwa avukat tal-fidi. Sabenna fin ħaġa. Ma l-ewwel ta' hemmhekk Ma l-ewwel ta' hemmhekk kienet. U dak iż-żmien kien inniżel verbal ta' kollox li xin tqal fil-ħin li ssir li xin jinfetaħ, xin l-isqof jagħti d-digriet, xin mbagħad jinfetaħ il-qabar. U inniżel kollox time-wise precisely. Isu notar tal-kurja. Niftakar dak id-dar din il-kaxxa kienet embedded ġol ħajt tal-konvent, xin lajnija barra, xin il-ħaddiema għalaw il-ġebel biex jinqala l-kaxxa minn warajh. Sowa, din il-kaxxa sibni għantatta, ġifiri, literalment għada l-kewba għada tleq, għamil dak iż-żmien kollu ġo ħajt minn jaf kemm kienu mdus fl-antik dak iż-żmien kunux jagħmlu l-qatram mal-art. Sowa, bekk dal-konvent kien mibni xi 300-400 sena qabel. U xi ftaħna l-kaxxa, id-drab ġewwa abjad kien għadu abjad taqskiku meta tpoġġa l-ewwel darba 1902. It-tieni 90 sena tnajdu. 90 sena. X'għamilt inti minn dak il-fatt, f'dak il-punt? Jiena niddokumenta li għalija kienet stramba li d-drab ma kienx mimsu xejn, ħafna drabi ssib drabbijiet li jibdew jitmermru, jibdew jispiċċaw, jew jiġu discolored. Ikollok l-moffa tirriżulta minn li tagħmel discoloration tad-drab. It-tieni, il-parċmina nnifisha tal-isqof ta' dak iż-żmien minn għalija paċ kien jismu 1902. Kien għadha intatta, jiġifieri isu kitiba dakinhar stess. So those għalija stramb immens kienu jiġifieri. X'ħassejt dak il-punt? Kien hemm sens ta' eċitament li jista' jkun qed naraw xi ħaġa li mhijiex skont il-liġijiet tan-natura kif nafu jien? Yes, għalijek ħassejt, però tinsiex jiena I'm a scientist. It is not my duty, it's my duty to point out x'insib. Però I have no authority to declare whether that is of extraordinary or spiritual formation jew le. I'm just asking about your human experience. Yeah, human experience, tinsiex. Primarily I'm a scientist, għalija dik stramba mens kif sibtom hekk. It-tieni, I'm also a Catholic, so ġifieri automatikament inħossa dik ukoll. Però that's my personal opinion, I will never put that down in writing. Xek? Mill-lat li jiena my report has to be scientific. Imma din l-esperjenza għawwitlek il-fidi? Jew kienet ġa qawwija? Dik kienet ġa qawwija naħseb jiena nmexxi normali ġifieri. Mbagħad eventually għamilt ħafna eżumazzjoni toħjajn ta' French tal-Arab ta' Dun George Preka ġifieri. Fil-fatt hemm żewġ avvenimenti nixtieq nitħadded dwarhom miegħek. Kien hemm dik il-famuża statwa ġewwa l-Misraħ tar-Rabat jidhirli li kienet qed tnixxi essenzjalment. U fil-fatt Marian l-ewwel tatni ritratt għaddejtu lis-Sinjur temmek u mbagħad Il-Madonna tal-Ar. Mela, tista' tinkwadra waħda jekk jogħġbok Mattew. Mela, għajdilna l-istorja tal-Madonna tal-Ar jekk jogħġbok. Mela, il-Madonna tal-Ar hemm l-istatwa
oriġinali li antika ħafna edha fil-kripta. Okay. Some time ago, ma niftakarx id-dati meta kienet, il-komunità ta' San Dominku kienu talbu lill-iskultur Giuseppe Gallia biex jagħmel statwa exactly identical tagħha ħalli fil-purċissjoni tal-data tagħha tal-Madonna tal-Għal li għamejju ta' kull sena, Okay. minn flok ma toħroġ l-istatwa oriġinali biex jippreservawha milli jiġri l-ħsara, joħorġu din l-istatwa kopja, però kopja intatta pur tajba, fl-irħam abjad, joħorġu l-istatwa l-oħra. U in 1999 minn għalija, ma niftakarx eżatt preċiż. Kont dik ħarġu bħal purċissjoni, wara daħluha fil-Knisja u kif jiġri dejjem l-istatwa titolari Sewa. ma titpoġġix lura posta wara l-funzjoni immedjatament, imma jħalluha 2, 3, 4 days, 5 days. Sewa, fi kwalunkwe knisja għandek l-istatwa daħluha lura wara ċertu żmien, wara ġimma whatever. Biex dak li jkunu kollu l-opportunità jmur jitlob Imur jitlob u jaraw u jkun hemm il-funzjonijiet li jibqgħu sejrin sal-data meta jerġgħu daħlu l-istatwa lura. Sa f'dan il-każ din l-istatwa ħallewha fuq pedestal li kien qoli xi 6 piedi. Sewwa, għandek il-pedestal u mbagħad għandek l-istatwa l fuq. Okay? Il-pedestal u li 6 piedi. Qoli xi 6 piedi jew iżjed. Sewa. Li what basically a person trying to reach out ma jilħaqix. Sewa. Bidejja, all right? U poġġewha taħt waħda minn navati tal-Knisja ta' San Dominku, Navata jaħnejja. l-ħdejja. Okay. Fil-fatt minn għalija l-aħħar waħda kif tidħol, l-ewwel waħda kif tidħol. Mbagħad xi 2-3 days wara kien hemm xi nies qed jitolbu ħdejn l-istatwa u f'daħ waħda raw xi dema nieżla mal-wiċċ tal-lemin tal-istatwa. Daw marru jiġru malajl fis-sagristija jgħidu lill-kappillan, għajtu lill-Patri Martin, ġi jiġri, tela fuq skala Pisa, għallom di biexej qabat b'subajh u mżelliġa ma subajh. U għaddiet. Imma dawet jgħidu l-di essenzjalment rawa tibki għet jgħidu. Rawa tibki. Imma da għallom di biexej mneħja b'subajhek u ħallija. ċaflasa. Ovvjament, xi traces tad-dem kien għadbaqa. L-għada kien hemm gruppi oħrajn qegħdin ħdej l-istatwa u f'daqqa waħda again reġgħu rawa qed tibki darba from the left ear, the left eye. So, din id-darba ovvjament il-Patri Martin ħallew xi missa ġi l-perjol minn għalija u id-dokumenta l-uħar ritratti tal-istatwa informa l-Arċisqof u niftakar l-Arċisqof ċempilli id-dar Saturday morning kellem lil-mara alla jiena Giuseppe Merċieqa u dik marfitux. ċemplitli għaw kont fuq jiena, kont fuq għalt li tawni taf xi Giuseppe Merċieqa għattila ma nafxin tila saqseħ xirid. U għattu dispeċini mux għet jarfek il-doktora Bella Medici ta' għalla jina l-Arċisqof. Xtisti għadda t-tatti wicċa sal-lum. Kemm ħelu. U dana, ovvjament, un-bat mal-ewel kellimtu għalli jadaqxejn għalli t-eżamina da. U mort kellimtu għalli nautorizzak biex t-eżamina dill-istatwa tara dem jekk mux dem uman, l-ewel net jekk mux dem u tgħidli t-eżamina. Kellu ipotezi u għasammijak xie ipotezi. No. U dejjem jgħidli, inti you're a scientist, irrid dak li qed tara, jekk inti qed tara li hemm il-babis, irrid li tgħidli li hemm il-babis. Jekk hemm li ma tistax issib raġuni għalija, għidli li ma tistax issib raġuni għalija. Ma dejjem għidli eżatt x'issib. No tidwir jew t-babis.
Giuseppe Marċiqa kien a very honest and upright person. Dejjem sibtu tajjeb jiena. U mort, eżaminajt, ħadd xi ftit ħajta żejra bajda tal-qoton ġdida, etajt biċċa żejra minna, swobjajta b'pinzetta ma' parti żejra ta' dmuħ biex id-dmuħ nħalli hemmhekk mal-evidenza. U b'dik il-parti l-qatra żejra ħatta mbagħad wara eventuli fil-laboratorju u eżaminajta u sibt li kien demm uman. L-Knisja tila jew l-ħaġis għavet l-isma jekk namlu proċedu further. Nista' namlu blood grouping u nistgħu namlu wkoll DNA. Imma għalli għalissa tmissiex, għalli għajk. Diġà kien hemm il-faċilità tad-DNA? Yes. DNA ġi discovered in for forensic work minn Professor Jeffries in 1985. Minn hemmhekk bdew kollox il-DNA. Immaġna kien ikun expensive ħafna ma. Apparti mill-li expensive u bieħ id-drittijiet tal-proċess kollu lill-kumpanija ICI for £1 million. Da Professor Jeffries. Laqwa. Kienet somma kbira 1985. Imma nimmaġna li kieku żamm il-patent sa issa. Iva, però il-biċċa di li mħabba li għamel hekk, ħafna universitajiet qabdu studenti tagħhom biex investigaw jipproduċu probes oħrajn, bil-DNA għamil bil-probes. U allura jiena, in my opinion, kienet li minn 1985 l-ewwel outtake jew l-ewwel teżijiet li sew joħorġu fil-1990. Quindi daqshekk kienet qrib. Minn l-ewwel żviluppi ta' DNA sakemm imbagħad bdew jagħmlu l-PCR u jagħmlu proċessi oħrajn biex isibu iżjed. So, il-kurja ddeċidiet li ma' dak il-ħin ma naħux iżjed samples biex nippreserva id-dem li kien hemm. Għalfej iddeċidew hekk? That was wrong decision. Wara realizzaw li kienet wrong decision. Jien qedtilhom jekk ħażomuha, però trid iżommuha l-istatwa żommuha in a dark area, well ventilated, biex id-DNA ma jekk tilu tagħmluha iktar tard ma jiddikomponix. Daw instead milli għamluha f'in a ventilated area, għalqu ġo kaxxa tal-anjam bil-ħġiġ faċċata u meta 2 years later il-Knisja talbitni biex nagħmlu DNA, sibna li kien kollu immuffat. DNA jispiċċa ma sanix noħorġu DNA minna. Allura speċjal kienet inconclusive il-missjoni. Il-conclusive kienet inconclusive, però jiena mbagħad eżaminajt l-erja mad-dawra. Per eżempju, dak id-dem kif seta' ġie minn hemmhekk, seta' għamlu xi ħadd seta' f'dak l-oli diffiċli biex titfa' d-dem u twaqqa l-isfel għax id-dem kien nieżel l-isfel, ma kienx tila l-fuq. Seta' xi ħadd qabad pipetta u għafas id-dem għal fuq l-istatwa. Jekk però il-point of violent impact jagħmel raġġi. U allura jekk qed nitfa' mill-isfel għal fuq, ir-raġġi jkunu l-fuq. Mhux l-isfel. Mela dik l-ipotezi ma tistax tkun. Dik id-vien tajt kieku xaħat spara. Spara l-fuq b'siringa jew hekk, ma setax tkun. Seta xi ħadd. Għax l-splatter kienet tmur il-fuq. Għax kien splatter kienet tmur il-fuq. Seta xi ħadd tela fuq skala piża u għamil l-addem minn fuq għal-isfel, seta, però n-nis li kien hemm preżenti kollha xedu li ma kienx hemmhekk. It-tielet, seta kien hemm xi pipe żgħir man-navata minn fuq li beda jqattar id-dem minn fuq biex tiġi ovvjament biex tagħti ħiel li d-dem ġej minn sors divin, iċċekkjajt l-erja kollha le ma sibx imkien. So, my conclusion was I have found no evidence of human tampering. U semmek nasal. Kif wasal dak id-dem hemmhekk? Kif wasal dak id-dem hemmhekk? It's not explainable kif wasal. Xintej wara talbu biex issir DNA u ma stajniex nagħmlu DNA fil-fatt qabad il-professor Alex Felice biex jgħinni li kien head tal-biotechnology. Ma sibniex, kien degradat għal kollox. Talbuna biex nattendu meetings li kellhom fis-seminarju mal-postulatur Taljan tal-każ. U ġew l-esperti mill-Italja u eccetera, u kien hemm teologu minnhom għalli l-Knisja taċċetta mirakli
ta' fejqan. Pero meta għandek miraklu ta' kreazzjoni li d-dem qed joħroġ minn statwa, għal-Knisja hija diffiċli ħafna biex taċċetta. Kien hemm każ wieħed jew tnejn li seta' taċċetta, ġifieri minn dawk il-każijiet kollha li kulħadd jgħid li ħareġ id-dem, eċetera, eċetera. U allura l-Knisja ħallit il-konklużjoni tal-Kummissjoni kienet li tħalli lill-poplu jiddeċidi for himself, for themselves, jekk kienx hemm miraklu jew le. F'din il-ħabta speċa kienet ċaġa li kienet ħafna fl-aħbarijiet, kienet ċaġa li niskret jitkellmu ħafna dwarha. Kien hemm okkażjonijiet oħrajn fejn, pereżempju, il-Madonna ta' Ċivita Vecchia l-Italja, fejn ukoll raw xi dem ħireġ. Ma da għal-Malta kien. Għal-Malta kien l-ewwel każ kien. Kienet rapportat fuq l-aħbarijiet fuq il-gazzetti u Iva, żgur, kienu rapportat, eċetera. U l-maġġoranza tal-poplu x'kien jaħseb li kienet? Naħseb ħafna min-nies li kienet. Għax fil-fatt imbagħad għamlu daw il-qishom voti, tikteb biċċa karta u tħallija mal-istatwa biex titlob xi grazzja u kien ikun regolari kulħadd imur iħalli dan il-messaġġ lil Madonna biex forsi taqlalu grazzja. Firri n-nies kienu qed jemnu li hemm xi ħaġa supranaturali, però jien ma nistax nidħol fiha dik, tinsiex. My report is ma sibt l-ebda evidenza ta' li xi ħadd babas. U intuittivament inti x'taħseb? I have my doubts, minix ċert fuq għadik. For this simple reason li dem ħareġ minn statwa. U li kien hemm dubju żgħir dwar Patri Martin setax kien involut għalhekk kienet importanti li kieku għamlu DNA, x'konna neliminaw mal-ewwel id-dem ma ta' Patri Martin, per eżempju, u allura kienet tissoda ħafna iżjed l-ipotesi, or otherwise, li ma kienx hemm jew kien hemm babies. Jiġifieri ma tistax tajt biċċert, u fil-fatt nasab il-mistoqsija tiegħek kienet iktar inti xi tħoss. Għadek xi fin-nofs. Jiena meta nkun San Dominku, nidħol nitlob lill-Madonna lil din Madonna l-istatwa ġifieri li ħarġet id-dem minnha, nitlob quddiem il-Madonna tal-Artisfel l-oriġinali, ma iżjed il-dik. So, it-tieni dik ġili tagħtek xi grazzja? Not really, ma naħsibx. Però jiena anke Elton George li għamilt ħafna xogħol fuqu. Jiena I've got the feeling, my gut feeling ġifieri, li meta nitolbu għal ħadd ieħor jaqdini, meta ma nitolbu għalija ma jaqdinix. So, ġifieri if there is a miracle, it's not going to be for you, it's going to be for others. I'm excluded from. Għax inti għandek rabta pjuttost interessanti ma' Don George, u fil-każ ma nafx x'taħseb. Forsi naqbdu l-istorja naqra ta' San George għax hemm l-istorja tiegħek ta' San George tippreċedi l-eżumazzjoni fil-verità. Kien instrumentali f'ħajtek, Don George. Mbagħad naqbdu wieħed minn dawk il-każijiet li jorejtni l-ewwel u nespandu naqafu. Mbagħad għallum naħseb nistgħu nagħlqu kollox naħseb ilna dejjem ripissatej issa. Inna daqshekk diġà. Ejja qegħdin xi naħseb sew 3 kwarti ilna għaddejjin. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Saqsejh fuq Borċin-Nadur, Minu Borċin-Nadur? Borċin-Nadur kien hemm ta' Angelik. Ta' Angelik, all right. That was, dika eżaminajtu l-każ, eżaminajtu sew. L-ewwel ma informawni kienet l-Arċisqof talabni biex imur neżamina statwa tal-Madonna li kienet inżammet fis-sagristija tal-Knisja ta' Birżebbuġa mill-Arċipriet. Jisu jikkonfiska biex jizom għandu u mort neżamina hemmhekk. Wara li eżaminajt hemmhekk, my opinion kienet li nieħdu DNA swabs
kemm ta' Angelik kif ukoll tat-tifel tiegħu għax teoretikament l-ewwel mara it-tifel li ara taħroġ ħirġa d-dem. U fil-fatt għalulu l-istatwa eventwalment tieħdet imbagħad il-kurja. Ġiet il-ġurnata meta ħadna il-swabs lit-tifel u l-Angelik, it-tifel ħadni l-swab. All right, ma kienx problema. Angelik beda jgħidilna lele għax ma li daħalli xi swab f'ħalqi. Għax indi swab kull mi biċċa sikka żejra b'daqsxejn tajjara, kemm tmislu saqaf ta' ħalqu. Sewwa biex tieħu ftit ċelluli ħalli tkun tista' tara id-DNA tiegħu. Assolutament għall-ewwel marit assolutament bxejn li noħdulu swab. Mbagħad fl-aħħar xin aċċetta. Mir-riżultati riżulta li d-dem li kien hemm fuq il-Madonna kien id-dem ta' Angelik, mhux tat-tifel. Ġifieri kienet ħadma fil-verità. Issa, da baqa' xorta jgħid imbagħad, by the way, il-Knisja mbagħad issiġillat din l-istatwa ġo kaxxa tal-ħġiġ. Sewa. U kienet obbligata tagħtilu lura l-istatwa kienet tiegħu ta' Angelik. U tagħtilu lura. Kif tagħtilu lura? Dana beda jgħid li l-istatwa ma tix toħroġ iżjed demm issa qiegħda magħluqa fil-kaxxa. Imma qed toħroġ iż-żejt minn ġo fiha u l-ħall. Iż-żejt u l-melħ. U konna nsibuha mdawra bil-melħ, mad-dawra b'ħafna żejt. X'jien eżaminajt imbagħad iż-żejt li l-Knisja bagħt li l-kampjun taż-żejt biex neżaminha. Sibt li dak iż-żejt qasbis tgħid kien extra virgin oil, imma kien sunflower oil. So, at one stage, at one stage, mbagħad qalet li l-istatwa għaddejqet magħluqa f'kaxxa u kisret l-istatwa kisret il-kaxxa minn ġewwa l-barra. Taħseb li kien bniedem ma kienx mentalment stabbli ġifieri da, jew kien xi ħadd li kien jipprova jagħmel flus. Kien qed my opinion kien qed jagħmel ħafna flus. Kien kollha ġifieri l-opinjoni. My opinion iva. My opinion. U kien hemm xi wħud madwaru li kienu qed jgħinuh biex jagħmel hekk. Għax bdew iġibu anke tours minn barra biex jiraw l-istatwa. At one stage kien qal li l-istatwa splodieta u kisret ħġiġ minn ġewwa l-barra. Jien eżaminajta u rajt daqqiet fuq il-ħġiġ u fuq il-ħadid is-support tal-frame li kienu minn barra l-ġewwa, jiġifieri daqqiet saru minn barra biex jkissru l-ġiġ għal-ġewwa. U l-ħġiġ kien fuq ġewwa, mhux fuq barra tal-kaxxa. Kienu ħobbok ħafna naħseb jien Angelik. Kont spjegajt da kollu darba minnhom f'każ ta' Xarabank biex ngħid hekk għax kien Peppi kien għajjat li diversi drabi fuq dan il-każ. U minn dan kollu ġviru kien jibqa' jsostni li inti giddib essenzjalment. Kien jibqa' jsostni eventwali. Jew li ma tafx intagħmel. Il-Knisja eventwalment waqfitu għal kollox jew mbagħad, assolutament. Ma permettitlux iktar li jagħmel dawn l-affarijiet. Daqshekk no. Imma il-Knisja tista' twaqfek milli tagħmel dawn l-affarijiet jew tista' tgħid isma' jiena ħanamel l-affarijiet dawn l-affarijiet imma mhux taħt l-ospizju tal-Knisja Kattolika. Kien beda jmur jgħid li qed kellmu l-Madonna u li qed imur Borċin-Nadur. Ma kienx hemm l-istatwa ta' Borċin-Nadur, l-istatwa mbagħad kulħadd qisu nżejha, imma kien qed jaraw l-ostja għaddejja fl-arja u hekk. There are people who come in, I mean, let's put it this way. David Copperfield sparixxa l-istatwa tal-libertà. Tal-libertà. So, how? Jew nkella sparixxa il-Great China Wall. How? Mhux għax ikun sparixxa hemmhekk għadu by sleight of hand. I mean, it's well known. Imma li qed nistaqsif mo huwa l-isqof li mjett għandu jew il-kurja li mjett għandha biex li ġad bħal Angelik tgħidlu dawn l-affarijiet tieqaf tagħmilhom. Li għamlet il-Knisja safinna fien li waqfet li l-kleru jiġi involut iżjed f'dawn f'din il-burraxka kollha. U allura without mingħajr ma l-kleru seta' jattendi, the whole thing died down. U fil-fatt issa kulħadd nesa xi qed jiġri. Mela, ħammorru sa l-istorja tiegħek ta' Dun George Preka li mbagħad għamilni San George Preka. L-istorja tiegħek tippreċedi anke twelid tiegħek. Iva. Qabel ma mama żewġet,
qed nitkellmu qabel il-1948, kienet tgħix mazziju ma' Dunanġ, dal-li semmejt diġà. U darba minnhom marret il-Knisja ta' San Dominku, għax faċċata, u ġiet għal-ħajra li ssir soru. U marret tgħid l-tziju tagħha lil Dunanġ, għaltlu nixtieq insir soru. Alla senna ftit, alla qabel ma tiddeċidi. Alla jemorru nkellmu l-Dun George. Li kien il-ħamrun, għas-sorijiet il-ħamrun. U Dunanġ ħal l-ommi, marru l-ħamrun, ħabtu il-bib isfel, ġiet is-soru, alla jgħid il-Dun George li għaw Dunanġ li xtieq ikellmu. U dis-soru telet fuq. Għaltlu Dun George, għaltlu hemm Dun Pauli u xi ħaġa, another name. Qed ixtieq ikellmek hemm isfel. U da Dun George lil-soru għalla le. Għalla Dunanġ hemm isfel, għavolja ma kienx jaf li ħajmur ikellmu, eccetera, eccetera. Kien magħruf hekk li kellu din dat tip ta' intuizzjoni. Kien hemm ħafna affarijiet seta' sort of in a way being in two places at the same time and things like that, ġifieri. There's record of him being at two places. I think so, from memory. Anyway. U da, is-soru niżlet, għaltlu inti Dun Paul għal-lejn, Dunanġ, għalla mela għajtla. U telaw ikellmuh. Kellmu l-Dun George, ma spiegatlu, għalla binti, għalla mur itlob l-Madonna 3 ġimgħat. U wara 3 ġimgħat erġej hawnhekk u ngħidlek x'għandek tagħmel. U l-mamma marret mazziju lura jitolbu 3 ġimgħat u wara 3 ġimgħat reġgħu marru lura għal Dun George. U Dun George lill-mamma għalla le. Għalla inti ma tistax issir soru. Għalla x'permezz tiegħek għandhom isiru affarijiet sbieħ. Issa mamma dejjem kienet a simple woman, ġifieri qatt ma kienet ħlif liftejn il-papa fil-politika ovvjament u dana. It is quite possible għalla hekk għax minn permezz tal-mamma jien kelli nkun il-persuna li nippreservah. L-isbuħija u għenti u li ngħid nimxi ngħin ħafna fil-proċess għax jiena wara li għamilt il-proċess kollu ta' San George. Parti mill-lingwanta li waħda mill-lingwanti li kelli biex nippreservah, għattajta biċċizzar ħafna u tajta lil ħafna nies biex jgħinhom. Niftakar l-ewwel każ kont qiegħed id-depo tal-pulizija ġiet ċemplu li minn isfel hemm is-security qalu li hawn xi ħadd irid żewġ nisa jridu jkellmuk. U jiena normalment meta jkun hemm nisa nitlob pulizija maratiċi fl-uffiċċju tiegħi biex ma nkunx ma' żewġ nisa waħdi. U ġiet daw iż-żewġ nisa qalt li għandi waħda minnhom qalt li għandi tifel għandu brain tumor, qalt li għandu 4 snin, qalu li mhux se jsalva. Tini relikwa ta' Dun George biex kien għadu jsir beatu, ma kienx għadu qaddis. Tini relikwa ta' Dun George biex forsi jgħinni. Għattila, kelli inkwanta dak il-ħin ġiti frasi li nqattaħa biċċiet, tajta biċċa żejra minna, għamiltila ġo tubu b'daqsxejn b'spjegazzjoni, tubu s-siġillat, u tajtula. U din mara miskina għaltli, di biss. Għattila sinjura, it-tubu u l-ingwanta miex se tfejjaqlek li t-tifel, titkun il-fidi tiegħek li Dun George jista' jfejjaqa. U titlob biex jgħinha. U aċċettat. Mbagħad tieni waħda mbagħad qalt li x'għandi tiket li tlaq il-barra. Kien hemm xi stejjer fejn din ir-relikwa. Sa ngħidlek. Mela jgħaddi żmien. Dun George ġie kanonizzat. Issir l-ewwel parroċċja fis-Swatar. Adonur Dun George, San George Breka. U l-kappillan ta' dak iż-żmien Father Gordon Refalo kien talabni biex nagħmel PowerPoint presentation lill-parroċċjani kollha dwar l-eżumazzjonijiet li għamilt fuq San George Breka. X'jien għamilt 5 eżumazzjonijiet fuq San George Breka. U
kien hemm is-sala isfel fil-basement u għamilt il-prezentazzjoni, mbagħad wara għamil daqsxejn bibi ta' żejra għall-membri. U kien ġie l-Arċisqof Merċija. Fil qed nitkellmu minn 2001 meta sar beatu, sa 2000 at least 2008 meta saret il-parroċċa. Qed nitkellem man nies hemmhekk, ġiet waħda mara, qalt li Dottor Abela Medici. Qalt li ma tiftakarniex, qed le, Sinjura, ma niftakrekx. Qalt li dak it-tifel li tlabtek biex tinir li għalli fiq. Tila li ġejt id-depo qed iva, niftakar issa. Qalt li dan it-tifel ara. Qalt li llum kompletament infejjaq. Tifel li twal minni kien. Tila Sinjura, mhux li dittejt, ibgħat idejn l-Arċisqof qed tilejt l-Arċisqof. That is not my department. Pero ħad gost li rajta qalt li hekk. Inti temmen bisħieħ fil-dosija ta' San George Prego. Yes, ħanitlek nispjega għalek oħrajn. Mela kont qiegħed meeting il-kapwa, sewa, il-hotel, mhux il-Victoria Hotel, fil-meeting room hemmhekk. Konna qed niddiskutu proġetti kbar għall-pajjiż. U kien hemm perit Awstrijak fil-meeting. Mela fl-ofsinar konna waqfu l-meeting jew is-sija biex imorru niklu mbagħad nerġgħu nkomplu. Mela one day f'dal proċess mort niftaħ il-meeting jien għax I was chairing. Qedtilhom fejn hu l-Peter, minna li Peter kien ismu, il-perit. Peter ta' attakk kbir bil-lejl, ħaduh l-isptar malajl il-kapwa stess, and he's going to be operated at 11 o'clock. Bil-11 ta' fil-ħodu ħaj operaħ. Għettilom mela qabel ma jibda l-meeting, ħammur nittawallu waħda malajl. Mort ittawatlu ftit, għetlu Peter, xin għala, xandek? Għalli għandi muġuħ, I'm going to, ħajġi s-surgeon, ħaj operani, it's a very serious operation, ħaj operani fil-11. Għetlu Peter, nitlob għalik, għetlu ħantik relikwa żejra ta' San George Prego, kont inżomm daw it-tubi fil-buta just in case. Għetlu ħazomma, għetlu ma nafx inti jekk kuntix Catholic, whatever, għetlu pero itolbu jgħinek. U tajtilu di relikwa. U tlaqt mort inkompli xogħol ba'd il-meeting. Mela nuqqaf il-meeting fil-sija ta' wara f'sinar. Nfetħu l-bibien tal-meeting room fil-kapwa taf li jkun hemm dawk il-bibien hemm ġiet li jagħmlu meeting rooms waħedhom, ġiet li jkollhom dividers. Yes. Sewwa, infetħu d-dividers, infetħu l-meeting rooms. U nara ta' Peter għaddej. Tlu Peter. Għalli, ma li tlaqt inti. Ġi l-professur biex jagħmel l-aħħar visit. Qabel ma joperani, għalli, b'daqqa waħda ma ħassejx u ġi ħiżjed, and I'm free, I'm clear. Kien ħajġi operadda. Qed nara ħaddej fil-passaġġ fl-ofsinar, fis-sija. U x'tagħmel minna ġifieri mirakli inti għalik dawn huma mirakli. Għalija unexplainable, let's put it this way. Affarijiet li traxxendu l-natura kif nafu aħna. Certainly, ma konx qed nippretendi li minn ħajja operaħ f'daqqa waħda sibu għaddej. Bħala xjentist taħseb li jekk infittxu biżejjed fl-aħħar nifmu x'inhu jiġri kifet ikollna daw ir-riżultati mhux mistennija. Mhux qed ngħidlek li ġifieri qed nimbaqabsu jew xi ħaġa li hemm xi ħaġa fin-natura. Let me explain one other case, u ma nbqax sejris jien. Apparti mill-każ li parti mill-lingwanta li użajt waħda minnhom, ġiet mogħtija lil dak it-tifel iż-żgħir li kellu baby ta' ftit xhur li kellu bżonn liver transplant u ħaduh l-Ingilterra biex jagħmlu bħala għal donation, sabu li ma qablitx, reġgħu ġabuh lura Malta. Kif kien Malta t-tieni darba poġġew l-lingwanta ħdejn l-imħadda tiegħu. Wara xi xahar reġgħu ħaduh l-Ingilterra għax sabu donor ġdid, ximmar biex joperawh. Sabu li il-liver kien clear, ma kienx hemm għalfejn joperawh u il-kirurgu kien Indjan, laqas biss jifieri Hindu, laqas biss kien Kattolku jew Kristjan. Fil-fatt tela jixed fil-Vatikan biex to establish li dik kienet għalih unexplainable. Sewwa,
U permess ta' ħasar it-tieni miraklu. Mela dawk huma the established ones. Però kenni każ ieħor partikolari fejn kelli wieħed koppja Ingliża. Dan mill-kuntatt miegħu għax kont nixtri l-kartolini minn għandu permezz tal-eBay. Daw kollha ta' San George. Ta' San George. U ġi Malta darba minnhom. U għalli ħadna gosta u Malta, il-mara tiegħu għalt li ħadna gost din għax qatt indawwarhom, eċetera, għalt li issa ħajkolli mmur l-Ingilterra u ħajkolli nieħu deċiżjoni qawwija ħafna għalt li għandi hija qiegħed in intensive care, qiegħed on a life support system, jekk jitfulu l-magna for more than 2 minutes, he will be dead. Għalli u talbuni t-tobba ma jistawx jibqgħu jħallu iżjed fuq life support. Allora xin niġi lura ma l-Ingilterra irrid niddeċidi jekk nitfux il-magna jew le. L-istess għettila min ma nafx hekk inti x'kattolka, kull meta jiġu d-dar kont nagħtuhom jieklu. Aħna konna nroddu s-salib waqt l-ikel u dan qatt ma kienu jroddu s-salib magħna, ġifieri definitely ma kienux kattolċi, so għalhekk practicing. Tajta dirra li bdiet tibki di il-mara thank you very much għalt li qed poġġi ħdejn l-imħadda tiegħu. Daħaduha, poġġew ħdejn l-imħadda tiegħu. Shortly afterwards, da minn 2 minutes beda joqgħod without life support for 10 minutes, ftit wara for more than 10 minutes, li t-tobba d-deċidew li ma jistawx issa jitfu għal-magna. To cut a long story short, għamlu 6 xhur u daħareġ mill-isptar. What is interesting, poġġew f'home għax hu kien diġà disabled, what is interesting li da kif qabel ma ġralu l-inċident, kien għamel testament li he does not want any Christian burial. Ma kienx jemmen f'xej. Wara ġralu li ġralu, din ir-relikwa li tajtu, by the way, l-ewwel relikwa li tajtu, kitib li dana Peter, għalli isma' għalli tobba emmek qed jaħsbu l-isma' di xi ħaġa seta kella ma jistgħux jifhmu kif dana qed ifiqek. Għalli hu xi ħadd mit-tobba sera ilu. Għalli tista' tibgħat li oħra please. U batlu 2. Waħda lilu lill-pazjent u waħda lilhom. Għax l-sala tal-abni tfisser li qed jibda jemmen ukoll. All right? Il-waħda li tajta lill-pazjent, dal-pazjent xi nħareġ mill-isptar u ħaduh f'hom, dil-relikwa dejjem qatt ma telqa' minn idejh. Avolja hu kien an atheist, ma kienx jemmen b'xejn, ma ftik ir-relikwa kien jemmen għax salvatu. Babbaqa ma jemmenx jew fir-relikwa qed jemmen u mbagħad daħal fil. Naħseb li daħal. Però ma bqajx iżomm kuntan, dan ġifieri. Ma dawn affarijiet li how can you explain them? I don't. X'taħseb li hemm realtà li aħna ma narawx hemm dimensjoni superimposta fuq id-dimensjoni tagħna. Listen, we are all kreazzjonijiet tal-Alla. Jekk nemnu f'Alla, nemnu li hu supernaturali, li hu jista' jagħmel kollox. Bħalma ikkreana jista' jbiddel anka DNA tagħna jekk irid. We can't comprehend. Do those two things necessarily follow? Because if don't I can create comprehend. something doesn't mean I can also. You can manipulate. If jekk jiena nista' nagħmel din il-pjanta minn kabbara from a DNA. I can also alter its DNA. I can alter its DNA. Skont kemm tħalls il-font fit-tiswir tagħha, I guess. Per eżempju. Sekonda waħda, kien hemm ġuda l-aħħar kien hemm intervista interessanti kienet, tajt kemm ajruni għax batta fuq iċ-ċett u hekk. Ta' Piers Morgan il-dan physicist kien li beda jagħmel l-argument ta' intelligent design. Dabni dem għandu huge trove of academic accomplishments illi jagħmel qed idur id-dinja insomma jagħmel l-argument illi il-Big Bang
minn ximkien speċa trid tiġi. Ovvjament ma nafx nagħmlu dal-argument, imma kienet intervista vera interessanti u fil-fatt wara li kellimtek il-bieraħ kont se nibatilek u ma nsejt. Jekk tikteb Piers Morgan, Big Bang Scientist, probably, dak l-ewwel. Illum nafu fiċ-ċert li teżisti. Vera interessanti, il-punt li jagħmel. U anka jagħmel kritik, l-iktar parti interessanti jagħmel kritik ta' Darwinism. He's not a creationist, qabel ma taqbdu s-sabtu fuq il-keyboard u toffenduni. Mhuwiex creationist, imma jagħmel kritik interessanti ħafna ta' Darwinizmu. Il-Higgs boson, illum provata li teżisti, that is the fundamental block li kreat l-univers. Il-Higgs boson? Higgs boson jisima. That being? It's a xismu, fundamental particle, Okay. li żar waħda, li teżisti li l-building block tal-univers kollu. Higgs boson. Sibna the God particle. The God particle, sabuha fil-dana, fil-CERN ta' Switzerland, tal-Switzera. Ok. Interessanti, insomma, ħanaqsam ukoll fil-kummenti jew fil-deskrizzjoni. One il-Higgs boson, artiklu fuq il-Higgs boson, u tu anka dan id-dibattitu li kellu ma' Piers Morgan. Mela, ħanajlek, ħanamlu l-aħħar qabża għallum. Li hija nixtieqek ittella li waħda dawk il-każijiet li hu propona nistgħu nitkellmu dwarhom u ħanagħmel xaġarari ħafna ħankun demokratiku u ħanoħdu deċiżjoni bejnietna li minn dawk il-każijiet l-iktar jinteressana li nitħattu dwarhom. Tajjeb. Jienu l-bib tiegħi għadna kif żorna Brussell biex nagħmlu dokumentarju dwar l-Unjoni Ewropea. Tant ħadna baż li għamilna 3. Żur il-ħolqa fid-deskrizzjoni sabiex anka inti issir taf iktar dwar l-Unjoni. Nistgħu ngħidu ħaġa żgħira mal-għajlem, il-Kassa Caravaggio, pereżempju. So, fejn ġejt imqabbad mill-qorti biex nżommu l-ewwel biex neżamina l-frame li ħallew warahom meta ħaserqu l-Caravaggio. Mbagħad wara xi sentej li nstelaq dak iż-żmien kien minn għalija kien għadu spetturi jew supretendent Alfred Kalleja li kien bat laħaq kummissarju. Sewa. He had an extremely good team li ta' intelligenza. He was really good dak il-bniedem. Irna xilu jisib fejn li dawn provaw jaqtaw biċċiet minna biex provaw joħdu anke barra minn Malta ma sabux il-beta, that is priceless. Ma l-ewwel li kienu jinqabdu. Allura provaw jerġgħu jagħtu allura lill-gvern basta l-gvern ħallas somma. U kien jibatuhom lil Fader Marius Serafa il-biċċiet. Li kienu jibatuhom li biex neżaminhom mbagħad biex nara kux veru mill-oriġinali u le. Stajt nikkomparhom mal-frame li ħallew biċċiet mittila mal-frame, allura hemmhekk sajt nagħmel il-comparison. Meta eventwalment sibna l-pittura ġo warehouse tal-plastic shield għaw ġild il-marsa. Din il-pittura, l-qorti ordnat li nżomma jien, għamilt il-restoration, mux restoration, imma rehabilitation mal-frame u sibt li kienem 24 points, congruent points, of points of mechanical fit bejn il-pittura u l-frame. Ok, ma dik ħajkollok tispjegaħi li nagħmel. Meta jekk jiena ħanqatta biċċa karta sowa, u ħanagħmel nerġa' poġġiha lura, I will have a mechanical fit. Jekk inqata l-frame, il-pittura minn mal-frame, u qattawa biċċa siġkina li allura ma kienx straight line ma biċċiet. There were 24 points of mechanical fits bejn il-frame u l-pittura. Sa plassek, mbagħad eżaminajt il-pittura nifisa l-żeba, sibt by scanning electron microscopy, li kelli l-istrumenti depo konna attrezzati ħafna. By scanning electron microscopy, sejt u X-ray diffraction, allura stajt nkun naf l-elementi kollha li hemm fil-żeba, u sibt li dik iż-żeba kienet tipika ta' 17th century painting. Sewa,
Għax later on kienu jidaħlu iżjed ċomp fil-seba, fil-18th century, etc. U allura di kienet tindika li kienet ġenwina, kienet oriġinali. Il-qorti ordat li dik il-pettura nżommu għandi. Sakemm isir il-proċess tal-qorti. U allura kelli di l-pittura għamnija ġo frame tal-aluminium beħġiġ, CCTV cameras direttament pointed fuqa mill-depo, mill-forensic lab direttament mal-control room biex jekk xi ħadd even Kienet id-dar tiegħek il-viri? mhux id-dar tiegħi fil-laboratorju. Laboratorju forensiku. Jien ma nżomm xejn id-dar, ma nistax nieħu evidenza għad-dar. Lex peress li kont qiegħed fis-salott tiegħek għattillalu jien kont qiegħed fis-salott fejn kienu jżommu l-Caravaggio. Le, ġrejt naqra. Ma kont taf it-tiju tiegħi inti, il-Dominiku Tajjar. Żgur. Li kien il-kuratur tal-mużew kien ħadu ħażin ħafna, dak. Żgur. Dak kien. Dominic, he was a nice man. Dak iġi t-tiju tiegħek hija? Mela, it-tiju tal-mama tiegħi, insomma. U għand missieri kienu marru biex jaraw, għax missieri kien fil-design f'epoka fejn inti meta kont tagħmel design mhux kont sempliċement designer, ma kont tibni l-fonts inti u dawn l-affarijiet biex jaraw it-typewriter li jużaw għall-ittra li batu biex jitolbu dawn il-flus biex hekk x'kienet it-typewriter hekk kollux idea u hekk u dawn l-affarijiet nafhom għax dak il-patri li semmejt inti, fakarni jisma. Father Mario Serafa. Father Mario Serafa. Kont kellimtu darbtej fuq il-telefon biex namillu intervista, bniedem vera intelligenti, vera kolt. He was an art expert too. Li vera xtaqt il-ħaq tistra intervistajtu, ma sfortunatament kien laħaq ħallina, kien mizzewġ vera jiddispjaċin li l-konversazzjoni li kelli kienu privati, għax he was a person that had a very interesting, deep understanding of theology as well. Very deep person. So, mela, ħanerġgħu ntellaw dik il-lista, dak inti dak il-gustu semmek qed iżomm bil-pittura fuq li. Minix Iva, jekk qed minix qed nara. Minnar ma ħares qalli li Iva u dak il-gustu. U dak l-offiċċju tiegħi. U dak huwa l-offiċċju fejn inti kont qed iżomm il-Caravaggio. Fejn kont qed neżamina l-Caravaggio. Ma kontx inżommu, kont iżommu fl-exhibit room jiena bil-kameras fuqu, ma kull meta kont neżaminah, kont intellu fl-uffiċċju tiegħi biex neżaminah u nerġa' nislu fl-exhibit room. Mela, tellanna dik il-lista. Kif inti għandek abtitek kwart oħra? Yes. Tajjeb. Mela, tellanna bil-mod. U l-lista tmur xi ħaġa hekk. Sylvia King li darba jiena qattajt lejl St. Luke's nitkellem ma' wieħed li eventwalment kien stabu ħatja, dak li assistih, mhux il-perċimes. The Stabbing of Richard Kakia Caruana, super interesting. Kont lajt l-Israel biex l-għonet, kien hemm biċċa sikkina li kienet għadha embedded ġol pulmun tiegħu. Li xin għalluħ it-tobba. Mela, ħanamlu l-għazla, mbagħad naqbdu u niftħu storja. Kont sarajt bissa dik il-parti ta' sikkina. Sinopsis. Dik il-parti ta' sikkina żejra. Ma sanix nkunu nafu li ma ġob seta mill-li ma xaħat li għandu xogħol juża skieken. U provajt inċempel għaw kellimt il-Ġermaniżi, kellimt l-Ingliżi, ħadd ma kellhom data bank ta' skieken. Għallu l-skieken liktar li jem database il-Russja, għalix ħafna mill-crimes jisiru bil-stabbings, u il-Russi peress li jem kienem ħafna Russi xjentisti li marru l-Izrael, allura ħafna minnom trasferew għall-Izrael, u għamilna kontat l-Izrael, mort mal-Polizija Izraeljana, tlajt emmek l-Izrael, ħadd is-sikkina miegħi u sibna li kienet fish knife. Għamilna ħafna xogħol fuq kienet fish knife, kienu jużaw għal-ħut. Għalix bekk minn hemmhekk tista' tkun taf minn Malta mill-liema job seta' ġabu għadi l-sikina x'kienet rari. Again, il-Kummissarju tal-Pulizija George Craig minn għaljena kisbin kien qabbat il-security biex jaraw il-ħwienet kollha ta' Malta minn biħiski kien jekk għandhom sikkina simili u ma sibna libda waħda Malta. Ħanajli, kien għandi interess ħafna f'din l-istorja. Naqbdu din l-istorja tajjeb. Sorry, naf li wetkom id-demokrazija. Imma, somma, Malta teħxu, nasib sa' drajtu.
The Stabbing of Richard Kakija Caruana. Mela, is-sena 1990. 1990s. 95. Yes. 94, 95. Tlajt l-Izrael 1995. Okay. Fi 1994 kienet, probablement. Mela. Spiega għal min forsi mhux familjari mal-politika ta' Klebka, Richard Kakija Caruana min kien. Richard Kakija Caruana kien is-segretarju privat tal-Prim Ministru Edi Fenek Adami. Sewa. Dak iż-żmien. U kien il-chief advisor tiegħu wkoll, ġifieri kien jużah bħala advisor as well. Issa, one good evening kien joqgħod l-Mdina. U allura darba one evening mar daħal l-Mdina biex imur l-lura d-dar, dar mal-swar, jiġi mi wara taħdejn il-katedral, fuq naħta wara fejn hemm mal-passiġġata. No, bil-karozza, fejn hemm bid-depiro biex tasal fejn kien jipparkja quddiem depiro hemmhekk, u mbagħad l-aħħar biċċa żejra kien jimxiha fi triq dejqa li qiegħda dejqa ħafna bil-kemm tgħaddi karozza minnha. U kellu d-dar tiegħu minn għalija number 3 li kien hemmhekk. Issa. Pija number 3 jista. Memorja Madonna. Għax għaddu kif tella l-ritratt. Number 3 veru? Tara. Nispera li l-birthdays u l-Valentines jiftakarom l-istess, Marian. 50, half and half, yes, both yes. Fiatif, il-maran għandek. U one evening parkja ħdejn il-ħdejn depiro mek il-karozza, kif ħareġ bil-karozza? Xaħat dar fuqu u stebbjaħ b'sikkina. Kien hemm ħafna dem fl-art. Issa, ovvjament ġew l-ambulanza ħaduh l-isptar. Wara xin mort l-isptar, it-tabib, il-kirurgu li operaħ, għallin jina ħriġt nisikina minn ġodaru. In the process però, xin qabel in the meantime, jina kont mort fuq scene of the crime, eżaminajt l-erja, ħdejn il-karozza zaħt biċċa parti mis-sikina zaħira, is-sikina xin daħħali ġodaru inqasmet. U parti minna waqgħet fl-art u parti l-oħra baqgħet ġodaru. Allura eventualment xin għamilt rikostruzzjoni kemm kienet twila għamilt is-sikina li tawn it-tobba u s-sikina li sib il-parti ta' sikina li sib fl-art biex għalmenu kont naf the-length li kena fidejna għalissa. Seta kien hemm miżjed li kienet għada fil-handle li ma sibniex. Ċekkjajt ukoll l-erja ta' mad-dawra u sibt li f'corner minnhom taħdejn il-katedral kien hemm roqa fejn kien hemm ħafna bazz ta' sigaretti li allura ġbartom biex nieħdu d-DNA tagħhom. Kemm il-bot qed ngħidu daw il-bazz ta' sigaretti mill-karozza 5 feet, 2 meter, 1 meter, 2 meters. Il-bot. Karozza karozza minn number. Xaħat kien jistenna. Jiġi fil-corner biex mistoħbi fil-kantoniera biex xin jasal u jieqaf, joħroġ jistebjaħ. U inti konkludejt li dal-persona probabli kien dali kien tbejja fis-sigaretti. U dali xirka Caruana xin stabjaħ, meċċa sad-dar tiegħu, daħal id-dar ċempel lill-Prim Ministru biex jgħidlu li ġi stebjat. U l-Prim Ministru mbagħad ċempel lill-ambulanza biex tmur l-ambulanza malajl. Firri that's the sequence. Wow. Firri bdi bis-sikkina f'daru, baqa' miexi għattar id-dem sal-dar tiegħu sibna diversi tar tad-dem fejn imbagħad ġew l-ambulanza u ħaduh l-isptar. Kien fil-periklu tal-mewt? At one stage, I think he was fil-periklu tal-mewt, yes. Sikkina ġol pulmun, tinsiex. Plus li l-problema kienet kbira li l-tobba xinja elaw s-sikkina ħajkompli blidi għazjed. Imma jkollok persuna b'sikkina ġo fih, kważi ma jqablekx tmissu qabel ma tieħdu l-isptar. Għalli tinqala xin mux taqbatu tiġbidilu l-barra. Għax emmek tkompli tibblidi għal kollox. Mandek xejx iżom mbagħad biex il-ferita tibqa' toħroġ id-dem. La darba jkollok min jista' jħitek li. Eżattu, li jkollok l-speċjalisti li qegħdin miegħek, kirurgu li jkun miegħek. Mbagħad bdiet l-investigazzjoni. Eventualment it-transpired li il-pulizija resqu diversi nies. Fuq is-sigaret bazz, x'kont se tgħidli? Li xaktax is-sigaret bazz kienu ta' ċertu wieħed li kien
Zeppi l-ħafi minna li jismu. Fil-fatt kienu tawħ il-proklama biex jixed fil-ġurijiet kontra t-nej l-oħra li tresqu u di ixju ma nafx il-polizija ġamlu, ma ixju kien li Peppi l-ħafi ma kiex jgħid il-verita laqqas. Anka meta xed. Kien tressaq bil-dana il-tifel tal-brigadiers. Mejnred Kalleja. Mejnred Kalleja, sewa, fil-ġuri tiegħu. Jiena dik is-sikkina ħatta qed ngħidlek wara li għamil dak il-proċess kollu biex neżamina minn x'tip ta' sikkina kienet, tlajt biha l-Iżrael, għamilna ħafna xogħol ta' kull strument li għandhom hemmhekk użajnieh biex naraw x'tip ta' sikkina hi u kif inhi u d-dem. U risultanna li kienet a fish knife, particular fish knife with bil-parti sikkina ta' xejn mawġa l-barra hekk. Mux dritta, sikkina dritta, ma sikkina mawġa. Wow. X'kienet imbagħad kif żviluppat l-istorja? Jiena li ma nifhimx dwar l-istorja, kont msejt li fin-90s, naħseb dejjem immaġinajt li kienet fl-80s li ġrat. No, fin-90s. Fin-93 tinsiex kien hemm tifel tal-brigadier kien inqabad b'xi drogi dieħel fil-VIP għax lat-tifel tal-brigadier kien jidħol VIP u allura kien ikollu iżjed ċans li daħħal materjal mingħajr ma jiġi examined mid-dwana. U as a result tal-iżvelat li kien hemm li Mejnred Kalleja kellu drogi fuqu, il-brigadier kellu jirreżenja minn brigadier. So di issue kienet li seta kien Mejnred Kalleja li qabbat il-Ċiniż biex jattakkaw l-riġerka Kija Karwana li kien strumentali biex dana biex il-brigadier jirreżenja. That was the issue. Vendikazzjoni għal-missier, speċa biex jivvendika għal-missier jew biex l-affarijiet forsi jinbidlu jintimidaħ. Dik kienet l-ipotezi. Ek tider kienet. Wild, kienet Malta. Mela, naħseb li għada, mux ta' kizmin biex. Taħseb li għada wild Malta? Naħseb jena. Imma insomma, reċentament u għatilna ġurnalista. Imma xaħt bħal Richard Kija Karwana kien vera b'saħħtu f'Malta dak iż-żmien. U sar iżjed b'saħħtu wara mbagħad ukoll, ġifieri. Għalfej saħħaħ. Għax wara mbagħad inbagħad ambaxxatur f'Belġium. L-ambaxxatur Malti għall-Unjoni Ewropea. Għall-Unjoni Ewropea. Kien. So għandi hemmhekk kellu ħafna saħħa wkoll. Plus hekk baqa' dejjem advisor mal-Prim Ministru. So and advisor to successive governments as well, ġifieri. Kurjus u x'jaħseb fuq din il-ġrajja kollha. Ta' min imorru nħabtulu l-imdina u għadu jgħod l-imdina għandek. I think so. Somma jgħed tisma' dan il-podcast kellimni. Il-patruni nistaqsu miġġuba lilkom mill-ħbib tagħna tal-Browns, partikolarment tal-Gut Health, nfakkar dan huwa ir-rapport ferm estensiv dwar xem jiġri fl-istonku ta' John Mallija. U dak ikun l-ewwel rapport, u fl-ewwel rapport speċa jispjega hawnhekk u kif qed taraw rapport vera fucking dettaljat sewa. U titgħallem ħafna fuq il-bioloġija ġenerali. U tu titgħallem inti li hemm xorta ta' kell għandek bżonn biex ikollok ekwilibrju ta' nutrienti ġewwa ġismek biex il-gut biome li tajb nfakkar jisejħ it-tieni moħħ tal-ġisem ikun ibbilanċat. Issa tinkwitax, ġifieri da mhux għandna ħejtuk ir-rapport tal-Monti Tronġa. Le, jtuk ir-rapport tmur tiltaqa' ma' persuna li hija esperta tagħmel sija ma' dik il-persuna għax hekk sija. Ma naf li domna hemmhekk u spjegat li kollox breqqa kbira u kelli ħafna mistoqsijiet. No fucking surprises there. U tal-limt ħafna, insomma, konsegwenza ħajti aħjar. Insomma, il-patrun nistaqsu miġubalilkom minn bibtana tal-Browns Gut Health. Għan komplu issa jien u Anthony Abela Medici. Alright, mela, għan nistaqsu issa xi mistoqsijiet minnaħa tal-Patreons tagħna li huma daw in-nies msieħba f'dan il-proġett. Tajba, ħabtet tara. X'inhi l-ipotesi tiegħu tal-Lino Kawki? Kas li baqa mhux solvut. Lino Kawki kien wieħed jiena nħoss li xi ħadd hemm barra ra l-lista
potenzjali l-vot tiegħu kien naħa l-oħra u issa tipperverti l-autokrazija tiegħi. Mhix problema. Lilo Kawki kien inqatel l-ewnet kien awditur. Kien apparently awditur kien ta' xi kumpaniji li kien hemm involut ukoll Lorisant fihom. Plus Pio Cabelleri, plus kollha kienu fil-grupp li kienu joħorġu l-permessi tal-PAPB, dak iż-żmien PAPB kien il-planning ta' dik Planning Authority dak iż-żmien. Jixtru l-artijiet bix-xejn lilek jagħtuk biċċa u l-oħrajn jieħdu l-kumplament. That is the area. U Lino Kawki kien l-awditur tagħhom ta' dan il-gruppi. At some stage, I suppose, kellu xiejt fuq xi area. Meta konna qed ninvestigaw dan il-każ ma' Dione Borg, f'każ ta' programmi evidenza, konna tħallna fiha u Dione kien anka ġab xi pjanti ta' xi areas li kienu fil-Marsa Xlok u Birżebbuġa fej kien hemm areas designati u flats u appartamenti li kien hemm disgwit fuqhom skont Dione li seta kienu riżultat ta' disgwit mal-awditur. Dana in February of 1982. F'daqqa waħda qeb sabu l-bagalja tiegħu fi Chadwick Lakes, kien għatet fiha xi dokumenti, mhux kollox. Il-mara tiegħu kienet pregnant minn għalija with a baby. Fil-1982 li jiena ma ġejtx konsultat, għax kemm sempliċement missing person u dak iż-żmien ma kontx involuti f'affarijiet hekk. Il-bagalja qatt parajta pereżempju, għax dak iż-żmien kienet ta' 1982. Issa, in 1985, Novembru ta' 1985, to be precise, 18th November 1985, kien hemm xi ħadd li regolarment kien imur jieħu l-karozza tiegħu il-bosk, il-busket, hemm erja jisu jisma' l-bosk tgħaddi minnaħa ta' wara, parkja l-karozza hemmhekk, kien hemm bir, itella niżel barmil, itella l-ilma u jaħsel il-karozza tiegħu hemmhekk. U one good day, ftit qabel l-18th November, kien mar l-istess ħaġa, waqalu l-barmil fil-bir, da qabad sok ta' siġra u bada jippokja biex jipprova jtella l-bir u in the process il-barmil u in the process f'daqqa waħda ra xi ħaġa titla' tiflowtja on the surface. U kienet isa parti isa l-ewwel kienet bajda. It-tieni isa kienet tal-karta pesta. Ma isa kienet kella parti mill-figura tan-naħa tan-nofs ta' persuna. U da beda jinkwieta wara ftit kellem l-avukat tiegħu u l-avukat tiegħu mar kellem il-maġistrat. Il-maġistrat kien David Cicluna. Li mbagħad eventwalment laħaq imħallef. Konna naħdmu ħafna flimkien fuq każijiet kollha tad-drogi. Kien imexxihom David Cicluna. U dana għajjat inkjesta. Għajjat li fuq il-post, morna fuq il-post il-bosk. Dak iż-żmien niftakar kien hawn konferenzi tal-kummissarji tal-pulizija ta' madwar l-Ewropa kollha, inkluż minn Ireland u minn diversi postijiet, Ingliżi, etc. U kienu qed issir, by the way, kien qed issir il-palazz tal-Verdala. U kienu they were housed hemmhekk, kien hemm ikla kbira, iva kien viċin. U dana, u mort fuq il-post, it-tawalt fil-bir, u naraw dil biċċa ta' karta pesta bajda. Abbat id-divers tal-pulizija biex jinżlu fil-bir, nislu sellu żgħir, nislu fil-bir, għamlu tajtom ground sheet tal-plastik, daħluhom minn taħt dan l-oġġett u tellajnih fuq. Sa dak kien kon qed naħsbu li hija karta pesta tal-karnival, xi ħaġa tal-karnival. X'intellajniha fuq sibna li kienet human tissue, li kienet what is called as adiposea.
Ediposea hija proċess fejn jekk ikollok parti minn ġisem li jkun fil-ksieħ without access to air, dak il-ġisem biż-żmien isir qisu sapun. Il-laħam isir qisu sapun. U għalhekk jiġi abjad. That is called adiposea. So, issa, edna... Chemically, what happens? It's a chemical change completely. Jiġi quasi soap-like material. So, għajtu l-patologista, kienet Mari Teres Camilleri minn dak iż-żmien, u dina ġiet fuq il-post u għall-ewwel ħasbet li kienet li definitely kienet of human origin. U għall-ewwel ħasbet li kienet female. Għax ma kienx jidher genital areas dik l-area. Allora l-pulizija bdew jaħsbu fuq missing persons li kienu female għall-ewwel. In the process però ritna nkomplu il-xogħol biex naraw xem f'dan il-bir. Abbat il-fire brigade, bdew bil-hoses jiġbdu l-ilma tal-bir biex jibatluħ kemm jista' jkun. In the process l-ilma li kienu titellu għaddejnihom ġo sieves kbar biex anything that goes through, any material, jinġabar fis-sieves u mhux nitilfuh ħalli nżommu l-evidenza. X'in imbagħad il-bir tbattal biżejjed, kien kważi dalam, kien dalam, niżilna bozza żejra, ġew tal-fire brigade generator niżlu bozza, niżil sellun u rajna li l-bir over the years kien mhux bir biss ma kienet kamra sħiħa kbira bil-ħnejjiet ta' żmien il-kavallieri. Wow, okay. Kienet biż-żmien in-nies iwadbu l-ġebel bħalma plop tiswaħhom għaddejjin. Biż-żmien over years and centuries, I suppose, ġiet blokka sħiħa kollha ġebel. Li għolja madwar 7 piedi. Wow. Għoli. So, innazzilt is-sellun on the side u minflok ma ngħid, jiena dejjem kienet il-proċess, qabel ma ngħid in-nistija jinżlu ninżel jien l-ewwel. Jekk jiena ħanordna li xi ħadd li mhix li tadwejjaq, mhux se nqabbad il xi ħadd jagħmilha jekk m'iniex lest nagħmilha jien l-ewwel. Di dejjem użajta l-istess proċess, anke f'ta' ġiġirizzo tal-għawdex u hekk. Ninżel jien l-ewwel u mbagħad wara l-inkunċert li m'hemmx sogru għan-nistiegħi, u mbagħad inniżel l-oħrajn. Mela nsilt jien l-ewwel, u x'in qed nara hemm isfel, nara borsa tal-plastik on one side. Borsa tal-plastik oħra mifquha, li ovvjament kienet din li tpokja ġew fiha u telet din il-biċċa. X'in niftaħ il-borza l-oħra hemm isfel, niftaħ din il-borza u nsib ras, kranju, plus mazza tal-ħadid kbira. At that point, informajt il-maġistrat li kien fuq fil-bokka qed hawnhekk għandna murder. Jekk mhux murder għandna disposal of a body. So għax ħadd ma jista' jkollok kranju plus il-mazza. Ġo borza tal-plastik hemm isfel. U ġisem imqattat. Mbagħad sibna l-biċċiet l-oħra. Jiġifieri in the process mbagħad bqajna nfittxu u nsibu boros oħrajn bil-biċċiet oħra tal-ġisem. So, plus hekk mbagħad x'in tbattal l-ilma sew, għamilna 3 ijiem noħorġu l-ilma kollu, nissivjawh u niġbru l-biċċiet l-oħra kollha li kien hemm dabir kien kbir ta' minn il-kavallieri li minn is-siġar, l-eruq ta' siġar kollha deħlin għal-ġolbir. Kollha teħlin għal-ġolbir. Allura kien hemm ħafna biċċiet ta' materjal li kien embedded mas-siġar. Mal-eruq. Mal-eruq. Allura ridna niġbru kollox. As a result, il-kranju x'in sibnieh minn għajnejh kien imfarrak. Fil-fatt, il-fuq minn 30 biċċa kien differenti, frak, u sibna ħafna minnu fil-bir, peress li għamilna da xogħol kollu b'ħafna akkurezza biex il-materjal niġbruh kollu. Ovvjament, mbagħad wara għamilna l-proċess kollu fil-laboratorju. F'dan il-każ, mbagħad wara li għamilna x-xogħol kollu, għamilna reconstruction with wax tanka tal-partijiet fejn kienu missing. At that point ma kenniex alternattiva, ma kenniex other mezz fi xjentifiku x'namlu ħlief
namlu il-plasticine, nattuħ bil-plasticine according to Krogman's, il-ktib Krogman Identification of Skeletal Material, li jinti tkun tara jekkux Caucasian, jekkux African, jekk huwa Caucasian, presumably Caucasian f'Malta, għandek levelli tal-wiċċ. Kemm at various hundreds of points tal-wiċċ. It-thickness of the skin li tista' tkun. U allura qbadna tubi tal-plasticine tal-dental material. Għamlihom ġo tubi. Ħallejnihom jissudaw. Sorry, dental material xiġri. Dental paste li jużaw. Okay. All right? Li jużaw biex jagħmlu lek il-forma biex tagħmel Il-forma il-braces. etc. Okay, right. Għamilnihom ġo tubi. Ħallinihom jaqdu. Mbagħad qattajnihom biċċiet żgħar skont according to the thickness ta' kull parti tal-wiċċ. U ħallnihom bil-kollha fuq il-kranju. Biċċiet, sakemm ġew dan il-biċċiet kollha different levels. Hawnhekk pereżempju jkollok iżjed materjal milli hawnhekk. So, wara li għamilna dal-proċess kollu, mbagħad bnejnieh mal-livelli tagħhom isek qed kaħħal iżomm dawk il-plasticine level postu. U allura bildjajna wiċċ. Minn dak il-wiċċ, Madonna x'sena di. minn dak il-wiċċ wasalna li kien konna diġà għamilna l-autopsja by the way sibna li kien male mhux female, imma minn dak il-wiċċ ġena qrib ħafna il-wiċċ tal-Lino Kawki. Issa, dak il-proċess jagħtik 90% ċertezza li qegħdin on the right track. Però ma tista' tressa qatt il-qorti persuna with the murder of Lino Kawki. Jekk inti m'għandekx dik l-evidenza beyond reasonable doubt, 90% is not beyond reasonable doubt, it ikollok 99.9%. So, il-proċess kellu jaqafem, ma stajniex naslu iżjed. The meantime konna ġibna l-professor Ian West mill-Ingilterra, patologista kbir, għamilna x-xogħol fuq l-deposija, għamilna x-xogħol fuq l-Adam, isna il-dana xismu, il-femur u tibja, u minn dawk il-measurements, stajna naslu għall-identifikazzjoni ta' kemm seta' kien twil din il-persuna. So, li allura għen kienet taqbel mal-dettalji tal-Lino Kawki. Issa, come 1987, this was 1985-86, come 1987. Waqaftu hemmhekk, 1985 waqaftu. Ma stajniex naslu, għabida xogħol kollu preżentajh il-qorti, semmek wasalna. It's probably li kien Lino Kawki, ma sem. In 1987, kont tlajt konferenza il-Kanada, International Forensic Conference, issir kull 3 snin. U ikun hemm ħafna meetings going on at the same time, jekk forensic anthropology, jekk forensic documentation, jekk toxicology. Allura, jekk jiena waħdi ma nistax nattendi 3 meetings in the same time, kien hemm dan il-right mill-booklet li hemm forensic anthropology. U fetti li ba jisni ta' ħammun nattendi dak il-lecture, rather mill-li toxicology u fajtor. U mortu kien hemm Professor Kenneth Brown mill-South Australia Forensic Police, Forensic Odontology. U ta' lecture ta' 10 minutes, 20 minutes presentation, sorry. Fej qed jgħid li in Adelaide l-Australia kienu għadhom kemm sabu metodu ta' craniofacial video superimposition li jasal għal konklużjoni finali li huwa dik il-persuna mhux oħra. U immedjatament rajt il-benefiċċju taħħadi u mort fuq wara l-lecture qedlu Professor Brown kien jekk jiena nikkonvinċi l-gvern ta' Malta li jibatni. Taċċettaw li nagħmlu dan ix-xogħol fil-laboratorju tiegħek. Għalli nkellem il-gvern tiegħi. Għamilna kuntatt. Finti f'moħħok il-kas ta' Lino Kawki. Il-kas ta' Lino Kawki u kelli kas ieħor ta' dana, ta' Mikallef, li kienu nasibnieh li kienu nasibnieh maqtul l-Allis. So, kien kas ieħor partikolari fejn it-siju kien tat-tfajla ta' dal-ġuvni kien għalla jekk ma tiġix miegħek noqtlok bħal maqtilt il-boyfriend tiegħek u għalla fejn qatlu. Anyway, dak kien 1986, 18 ta' Mejju ta' 1986 li uħor ta' Mikallef, Emanuel Mikallef.
Anyway, nkomplu fuq Lino Kawki. Dana avvicinajt il-dana, il-professor Guido De Marco, li kien il-Ministru tal-Internu, Ministru tal-Ġustizzja, u għallijajt il-maġistrat, jawtorizzak biex titla l-Australja tagħmel dan ix-xogħol. U David Cicluna awtorizzani biex nitlaw, tellajt tim żgħir miegħi wkoll, u tlajna l-Australja biex nagħmlu da xogħol. Domna xi 10 weeks nagħmlu x-xogħol. Żarmajna kollox biex jisir dal-proċess, kellna nżarmaw dak kollu li għamilna Malta, ġifieri il-plasticine plus in-ġuħ clean, l-għadam biċċit sejr li kien hemm għamilna jigsaw puzzle waqadnihom flimkien, il-kumplament imlejnieh with red wax seal. U wara poġġejnieh fuq l-stand li kien ippreżenta dan il-Professor Brown, ħadna r-ritratti kollha tiegħu tal-Lino Kawki u ta' Emanuel Mikallef, plus oħrajn, sewwa mhux tagħhom biss. U komparajnihom kollha flimkien mal-kranju partikolari. Kranju jiġi movjat at different directions biex issib l-alignment exactly tal-kranju mal-wiċċ tar-ritratt li jkunu qed niżaminaw. U minn dan il-proċess kollu, l-ewwel kollu xiġi videoed, sewwa. Wara li għamna dal-proċess kollu, identifikajna li kienet definitely il-ras tal-Lino Kawki. Ġib dan il-video l-ura Malta, ippreżentajtu l-maġistrat, il-maġistrat għajjat meeting fl-uffiċċju ta' Kalleja ta' Alfred Kalleja, u għajjat lill-membri tal-familja, lill-mara tiegħu, lill-ħuħ, biex jikunu prezenti għal-video, u rejnijom il-video, u kemm il-mara tiegħu, kemm ħuħ, qablu li dak kien Lino Kawki. Beyond reasonable doubt. So with that point, seta jsir ix-xogħol. Il-maġistrat dar fuq Alfred Kalleja, għallu sa Dr. Abel Medici jagħmel ix-xogħol tiegħu, it's now it's up to the police biex jagħmlu x-xogħol tagħhom jidentifikaw min qatlu. Però the situation remained there. Jiena x-xogħol tiegħi għamiltu kollu. Fil-każ ta' Manuel Mikallef l-istess qabilnieh preċiż. Però inti kellek xi leads ukoll. Fis-sens, once li, identifikajtu li dan huwa l-kranju ta' Lino Kawki, din qed nasumija l-mazza li bija. Il-mazza qabilnija, by the way, kienet octagonal, u qabilnija li kienet il-fractures li hemm mar-ras kienet magħmula żgub dik il-mazza. Bata għaddejtu kollox il-pulizija. Bil-fors, ngħaddi kollox l-evidenza ngħaddija kollha l-qorti. Ir-rapporti tal-qorti, l-qorti mbagħad ir-rapporti tagħna lill-pulizija. Sewa. Fi dak il-proċess, jekk jiena ġejt mqabbad minn qorti, jiena responsabbli lejn il-qorti, mhux lejn il-pulizija. Għalkemm kont qiegħed impjegat in a way tal-pulizija, però darba jiena impjegat, jiena ġejt appuntat mill-qorti, my responsibility in my obligation hija lejn il-qorti. So, Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Jien ma nagħmilx investigazzjonijiet però, mbagħad wara dik ix-xogħol tal-pulizija. Konna tkellimniha fil-ewwel. Ma nistax nidħol dak il-kamp. Eżatt, inti tiġbor kemm jista' jkun. All the scientific evidence. Mela, isma' l-coach qed jagħmel sinjal. Tritte. Daqsek. Ma safret is-suffara. Isma' għajdilna żewġ kelmiet ta' fuq l-influenza ta' Merjen fuq ħajtek. Merjen, neċini u inti. Neċini inti. No? La, tal-biza, Tal-biza. Le, in the nicest possible way. Merjen kienet dejjem is-support tiegħu, m'hemmx dubju. Ma mindu sirt nafa mindu kelli 10 snin. Ma ngħidlek xi ċirkustanzi kif sirt nafa. Inti għalhekk qiegħed ta' biex taqsam l-affarijiet magħna. Kienet tiġi d-dar għax kienet fl-istess skola ma' moħti, però ovvjament insiġi ma kontx inkud dar ma kontx tkun id-dar ħażebu, ċallu kont niltaqa' magħha biss on a Sunday meta mmur il-qudies u konna niltaqgħu wkoll meta jkun hemm xi festa. Pereżempju San Filip, kont nasal immur xi 3 ijiem qabel għall-festa u konna niltaqgħu għall-festa ta' San Filip kont taqa' ma' Merjen jiġifieri biex ngħidlek. Until 1969
Kondi ġamilt 6 xhur 7 xhur għawdex waħdi. Ġejt lura Malta, darba minnhom, kien oħti qalt li hemm ballu, għax dak iż-żmien kienu jissejħu, ballu St. Michael's Training College, San Ġiljan. Sewwa. U qalt li ħajkun hemm Merjen. Għattila ħanara niddubba x'karozza. U kien sellifni karozza Don Juan, it-siju Don Juan. Kienu prefect, antika kienet. U għaddejt ħazzebuċ, ippikjajt l-loħti Valerie, ippikjajt il-Merjen. Merjen dimitam għalet l-missiera għaltlu ħammur il-ballu, għallu biexin. Għalla titkunaw fid-disa, għalla tkunaw fid-disa. Għaltlu ħankun ma t-tifel tan-notar, għalla mela tista tmur. Kien jafdak. Ma kienx jafni, ma kien t-tifel tan-notar. Wija, kien jafdak għax. Kien jafda l-papa u kol, ġifiri. So għamel jew? Provide busa l-ewwel date, x'għamilt? Yes, l-ewwel darba. L-ewwel darba li bistmara naħseb. Ma l-ewwel date? L-ewwel date. Was it? She's having a lot of fun hearing this. Anyway. Mela, ħabib tiegħi, vera ħadgos li bdiet dil-amicizja bejni u bejnek, nittama li nerġa' nsib naqra jien nerġa' nitla' taħdejk ħadding li u niftħu naqra iktar. Dik jedula filjaletrija. Filatelija. Filatelija. Għajiet, kważi. U l-għalija t-ġejiet. Isemmija Mario tal-Brikuni fid-diska nixtieq. Nixtieq xixtieq. Tara komplijata għalli. Prova niftakar il-lyrics kif imorru, ma naf żgura kont naf li smajt id-disket filatelija x'inhi. Filatelija. Filatelija, u sħalt kif kissirta filatjerija? Filatelija. Filatelija, għandek l-istudju mux tal-bolli, imma tal-istoria postali ta' Malta. L-istoria postali interessanti ħafna, li xinti tidħol jien ma jinteressis not the stamp, ma jinteressis kif taħdem kienet il-posta. Per eżempju, l-anomaliji li kienem bejn il-salarju tal-Postmaster General li kienet 500 lira in 1885. U s-salarju ta' postman li kienet 1 shilling a week, jew 1 shilling a month. U niftakar kienem biex ma nżommokx. Kienem kas partikolari. Mux li mwexħa t-eżom biex nkunu ċari. Kienem kas partikolari fejn il-Postmaster General kienem il-postman ta' kien għadu kemm jiġi appuntat Angelo Fenech. Kien postman il-mellieħa. Pero ma kienx kellu l-postman il-mellieħa, kien jitlaq minn jippikja l-litri minn naxxar għax kien jitlaq postman ieħor u iġibulu bil-railway sal-ħattar sal-ħamrun u bat mill-ħamrun jitlan in-naxxar iħallilu l-mailbag hemmhekk u dan jibda jqassam litri kollha. It-triq tan-naxxar lejn il-Mosta jibqa' tiela l-Wardija, jibqa' sejru mbagħad San Pawl il-Baħar, iqassam litri San Pawl il-Baħar, jibqa' tiela l-Mellieħa. Jaqassam litri hemmhekk, dawk litri li ma jkunux ġew mqassma kellu d-dover li jpoġġihom jitfaħħom fil-letterbox tal-Mellieħa. L-għada fil-ħodu tinfetaħ il-letterbox qudiem il-pulizija tad-distrett li kien preżenti, jinizlu xem, jisu l-letter bill, ta' kemm mitri kien hemm, u mbagħad wara jrid jaqbad jerġa' il-proċess lura, imur lura jiġbor mill-letterboxes all the way, from Mellieħa to Naxxar, sewwa, u jerġa' jippikja l-mailbag. Issa, da kollu kien jagħmlu bil-mixi. Bil-mixi. U darba minnhom il-Postmaster General talab lill-Gvernatur jew l-Lieutenant Governor. Għallu jimporta għallu da inħalsuh 1 shilling a month ħalli iżom biex iżom il-foder għal-ħmara jew żiemel ħalli kun jista' da ma jitkissirx. Il-Gvernatur għallu le. Għallu dak imħallas biex jagħmel dan ix-xogħol. Dak il-krudeltà li tara mal issa u kien jaqla b-100 lira u kien jaqla xelin. Le, il-Postmaster General kien jaqla 500. 500 lira dak iż-żmien kienet a lot of money, a lot of money. Dak jaqla xelin, 5 cents. 5 cents. U ma setax jaqbad 5 cents u jtijielu spiex, basti. Dik kollox dettat mill-Gvern Ingliż kien. Il-posta
in 1885 ġiet taħt il-kontroll tal-Gvern Malti, però l-Gvern Malti xorta kien il-Gvern Ingliż, għax Gvern Isma' skorrilna l-extra time ukoll. Ħadd gost nitkellem miegħek. nista' nibqa' sejjer. Darba tkellemna fuq il-postmortems, forsi darba li jmiss nitkellem fuq il-post office. All right. Patreon.com/John Mali għal min jixtieq ikun parteċipi fil-komunità jkun qiegħed hawnhekk. Ħadd gost magħna? Yes, jindebni hu gost. Inti mistidenek, speċjali ħafna. Mela, nirringrazzja minn kompla segwi anka din it-taħdida. Patreon.com/John Malija. Dak kollox minn għana għal darbohra. Anthony, grazzi immens. Thank you. Thank you. Good night. Good night. Mela, tlaqna?